with their fingers crossed. Everybody knows the war is over. Everybody knows the good guys lost. Everybody knows the fight was fixed. The poor stay poor, the rich get rich. That's how it goes. Everybody knows. Everybody knows that the boat is leaking. Everybody knows the captain lied. Everybody got this broken feeling, like their father or their dog just died. Everybody talking to their pockets. Everybody knows. Ser velkommen akom al program i hår inkontri fjandira diretta. Il politica i all'arti tal persuasioni, il politici tkelmu i provavi persuadu l-ċuċin, ta' xej diffiċli, imma bil-klim taħħom i provavi persuadu l-publiku li jismaħħom jew li jaqra dak il-li kunu qalu. Il-ġurnalisti jiġru għarajom, juhdilom kommenti, u kull komment huwa pass ieħor versu il-persuasjoni. Kultant ikun hemm xi ħadd minn dawn il-politiċi li mur oltre. Prim Ministru mill-ewwel ġurnata li sar kap tal-Partit Nazzjonalista u kap tal-Gvern qal tiġġudikawniex fuq dak li ngħid, imma ġġudikawni fuq dak li nagħmel. Dal-aħħar żied oltre, qal mar oltre żied xi ħaġa oħra u qal iġġudikawni wkoll fuq is-suċċessi li nagħmel. Dan huwa s-suġġett li għażilt biex niddiskutu l-lum. Prim-Ministru minn hawn ftit ġimgħat oħra imur għat-test għaliex iddeċida li jerġa' jikkandida lilu nnifsu bħala kap tal-partit tiegħu biex jara jkandu support fil-partit tiegħu wara dak li ġara ma' Franco De Bono. U allura anke n-nies li se jvutawlu se jiġġudikaw fuq dak, mhux dak fil-qal, fuq dak li qal, imma fuq dak illi għamel. Aħna fuq dan se nitkellmu llum u għandna mistednin tagħna lil Gino Kawki li huwa deputat Laburista, lil Paul Borch Oliver, Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, lil Rodrik Galdes li huwa deputat Laburista, lil Charles Mangione, deputat Laburista, Mario De Marco, il-Ministru tat-Turizmu, u Filip Mifsud li huwa deputat Nazzjonalista. Għandna full set ta' nies li huma ntiżi tajjeb dan is-suġġett u hu huma qrib ħafna lejn il-Prim Ministru ma' l-Prim Ministru u se niddiskutu propju dan li il-Prim Ministru poġġa quddiemna u baqa' sal-aħħar, sal-aħħar diskors li għamel fil-Kunsill Ġenerali reġa' rrepeta propju din din is-slogan tiegħu. Nibda Gino, meta tħares ejna jdu l-gvernijiet kollha parti tajba, parti mhix tajba, nqas tajba, ġifieri l-gvernijiet ma jistgħu jistgħu qatt il kulħadd. Però kull gvern għandu dak li hu tajjeb u dak li huwa inqas tajjeb. Fil-fema tiegħek meta tikkonsidra l-operat ta' Dr. Gonzi, xtara li fil-qosor għax irridu nduru ħafna nies. Xtara li huwa tajjeb li ktar li joltok lilek u dak li huwa inti tikkonsidra bħala inqas tajjeb. Jekk nitkellmu fuq l-aħħar tliet snin, erba' snin ta' din il-leġislatura biex ngħidu hekk, u jekk nitkellmu fuq kif jitkellmu, il-pubbliku in ġenerali, aħna li nagħmlu kuntatt magħhom, aħna li nduru id-djar tan-nies, ma rridx inkun ġifieri negattiv, biss però tajjeb ftit li xejn. In-nies isemmulek. Iż-żieda illi bil-moħbi ta' kulħadd Lorenz Gonzi approva lilu għal sħabu tal-kabinet illi l-ewwel kienet 600 euro fil-ġimgħa u mbagħad irrifjutaw biex ngħidu hekk jew irrinunzjaw għal 100 euro biss però 500 euro fil-ġimgħa baqgħu joħduha. Jiena in-nies isemmuli ħafna u ma nistax dik il-miżura nsejħela pożittiva anzi nsejħela negattiva. Isejħumulek ukoll in-nies il-kontijiet ta' dawlu l-ilma illi kissru lil kulħadd, kissru l-familji, kissru l-negozji, qegħdin hemmhekk, huma sostanzjali, huma għoljin, il-familji qegħdin jokorbu dawn il-kontijiet ta' dawlu l-ilma, u minkejda nkollu
Lorenz Gonzi u l-gvern tijaw baqa għaddej, baqa jgħidilhom isma' jien niġi nagħu hum il-problemi li intom qegħdin tiffaċċaw jien ser inkompli għaddej b'dawn il-prezzijiet eżaġerati tal-kontijiet ta' dawlu l-ilma. Isemmulek ukoll aħna li ġejjin u nirrappreżentaw kostitwenti f'distrett in-naħa t'isfel ta' Malta il-kwistjoni tal-estensjoni tal-Power Station ta' Dellemara, il-famuż kuntratt tal-BWSC, l-affarijiet illi hemm involuti fih, l-affarijiet li smajna fih, biss però apparti kollox, apparti l-ispiża l-kbira li ser tiswa lit-taxpayers Maltin u Lawċin, lill-familji Maltin u Lawċin, ħafna aktar piżijiet, isemmulek l-aspett ambjentali u l-aspett ta' saħħa tagħhom. L-għażla tal-gvern illi marru kontra kull pariri li nataw. Għall-għażla tal-heavy fuel oil biex jikkuntentaw lil xi ħadd, u ovvjament dawn ser jiffettwaw għada pitada lill-familji illi speċjalment jabitaw fin-nofsinhar ta' Malta. Isemmulek ukoll meta tiltaqa' fil-qasar meta tiltaqa' maż-żgħażagħ, ħafna minnhom kienu qegħdin jaspiraw illi imorru fl-industrija tal-IT, ICT, bdew jistudjaw, għadhom qegħdin jistudjaw. Għax xi ħadd kien qal li għandna proġett ta' 5,000 impjieg fi ftit ta' snin f'dan il-qasam. Aħna konna neħdu pjaċir li kieku dawn il-materji li tżawruhom, biss però jiddispjaċina, meta titkellem ma' dawn iż-żgħażagħ ħut minnhom jgħidulek studjajt u għadni qed nistenna. Għalfejn? Għax il-proġett waqa' lura. Għalfejn? Għaliex il-gvern ma kienx kapaċi jżar ma' pumping station, bil-Malti pompa ta' drenaġġ. Jiġifieri, jekk ikolli nagħmel summary ta' dawn l-aħħar erba' snin ta' Lorenz Gonzi, apparti l-problemi l-oħra li kellu fil-grupp parlamentari tiegħu mill-bidu tal-leġislatura, sissa personalment mhux għax deputat tal-Partit Laburista biss però aktar nara li kien hemm negatives milli positives. Bol, naturalment irid tagħmel is-summary tiegħek probabbilment ma qbilx ma dak li għadek smajt, però xtaqt inżidlek korollari jien. Dal-aħħar meta tkellem il-Prim Ministru fil-Kumsil Ġenerali, għall-ewwel darba smajn ħnajt jgħid li saru li żbali. Inti kont hemm ħdejh dak il-ħin. X'taħal frasek meta smajt din? Fiftakart li kar. L-għalet, kull min jgħad f'pożizzjoni ta' deċiżjoni u jiġi biex jiddeċidi, meta jieħu ċertu deċiżjonijiet jista' ma jieħux l-aħjar deċiżjonijiet. U naħseb illi dak illi kien qed jirreferi il-Prim Ministru, naħseb illi waħda minnhom illi kienet diġà ġiet irreferuta qabel kienet anke fuq kwistjonijiet tal-onorarja. Fejn il-gvern kien qal isma' din setat ġiet introdotta aħjar. Dik hija waħda. Ovvjament inti għandek ċertu deċiżjonijiet meta inti qed tieħu deċiżjoni kuljum. Ma tistax toġob lil kulħadd. Lanqas naħseb illi hawnhekk wieħed irid jara differenza bejn il-Prim Ministru illi qiegħed jiddeċiedi kuljum. U allura għandu il-pis ta' id-deċiżjoni versu il-kap tal-oppożizzjoni illi għandu biss il-pis tal-mikrofon u allura għandu l-opportunità illi joġob il kulħadd. Però meta inti tiġi biex tiddeċiedi, ovvjament trid tiddeċiedi f'dak li huwa l-aħjar interess tal-pajjiż. Issa Gino Kawki għamel diversi referenzi għal sitwazzjonijiet. Naħseb illi Gino Kawki però bħala deputat iħares ukoll lejn il-bread and butter issues, lejn deċiżjonijiet pożittivi illi jittieħdu mhux biss f'dawn l-erba' snin, mhux biss f'dawn it-tmien snin ta' tmexxija ta' Lorenz Gonzi, ma' anki fi żmien tal-politika tal-Partit Nazzjonalista għaliex għax illum id-deċiżjonijiet jew fejn ninsabu llum huma wkoll frott ta' deċiżjonijiet pożittivi illi tieħdu fil-passat u d-deċiżjonijiet illi qegħdin nieħdu llum se jkunu qegħdin ikomplu jagħtu frott fil-qudiem. Ħanati eżempju. Ġino għalġej minn naħat isfel ta' Malta, pero hemm fiċ-ċentru anka fin-naħat ta' fuq ta' Malta u anka f'Għawdex. Skola ġdida fis-sena kuljum. Naħseb Bormla Ġino viċin il-kostitwenza tiegħu ra d-differenza fil-mod ta' kif l-iskejjel qegħdin hemmhekk. Rajna ukoll il-qasam tas-saħħa, il-mod kif f'dawn l-erba' snin l-investiment fil-qasam tas-saħħa dejjem qiegħed jiżdied. In-numru ta' operazzjonijiet fl-Isptar Mater Dei żdied għal ħafna iktar minn dak li kien isir fl-Isptar Sal-Luqa. Fil-waqt li l-Isptar Sal-Luqa kienu jisiru madwar 90 operazzjoni kuljum, illum għandna kważi 130 operazzjoni kuljum. Però żbalji speċifiċi maġġor. L-impenn anka lejn il-qasam tas-saħħa f'dak li huwa l-ġlieda kontra l-kanċer. U allura fil-qasam tal-politika soċjali, fil-qasam tal-edukazzjoni, l-edukazzjoni. L-istipendji, mhux biss l-istipendji ma kif qatt anke fil-qasam tal-edukazzjoni. Kemm minnaħa tal-kindergarten sal-post sekondarju, l-università u anki
il-qasam tal-scholarships. Dawn huma eluf ta' studenti illi qegħdin jibbenefikaw minn politika ta' partit fil-gvern, minn tmexxija ta' Prim Ministru illi minkejja dak illi qed jiġri madwarna xorta żamm il-focus tiegħu. Jiena nixtieq nikkwota. Nikkonkludi. Dwar dak illi qal Leo Brincat fil-diskors tal-budget tal-1998. Fej kienet jirreferi għall-istipendi? L-istipendi illi hija ħaġa fejn il-Partit Nazzjonalista mhux biss żamm imma kattar. Leo Brincat dak iż-żmien Ministru tal-Finanzi kien qal li l-Gvern huwa konxju li jekk waqt li jżomm is-sistema tal-istipendi ma jieħux passi sabiex jagħmilhom fuq bażi sostenibbli u forsi aktar il-quddiem ikollna ċans ukoll naraw x'qal Edward Cicluna, hemm ċans li tinqana sitwazzjoni finanzjarja diffiċli għall-quddiem. Nistaqsi jekk għandux din il-finanzjarja. U dawn ikollhom itiru għal kollox. U allura il-politika tal-partit tal-89. U allura wieħed jgħid din il-politika tal-Partit Laburista għaliex illum ta' 1998. Illum din il-politika ma nafuhiex illa għaliex il-kap tal-Oppożizzjoni minkejja li qal li fit-tielet u fir-raba' sena ħajkun qiegħed jipproponi lill-pajjiż l-idejat tagħhom biex jimplementaw fl-interess ta' pajjiżna. S'issa ma nafu xejn. La fuq l-edukazzjoni, la fuq is-saħħa, la fuq l-qasab tal-politika soċjali fuq soħra. Konkludi irid ngħaddu għal ħadd ieħor. Rodrik, naturalment inti għandek valutazzjoni mod ieħor. Però il-Prim-Ministru fuq mid-diskorsi li jagħmel fl-aħħar tas-sena kien tkellem ħafna fuq id-direzzjoni li l-gvern tal il-servizzi finanzjarji li ċertament għamlu suċċess. Naturalment, kull gvern għandu tajjeb u għandu l-inqas tajjeb. Il-valutazzjoni tiegħek. Ena sabina kif inti tivvaluta l-aspetti pożittivi, però dawn hemm qbil unanimu fuqhom fil-pajjiż. Jekk sieħbi semma l-kwistjoni tal-edukazzjoni, fil-qasam tal-edukazzjoni naħseb kull gvern nefaq fil-qasam tal-edukazzjoni u jagħmel tajjeb li l-gvern jinvesti fil-qasam tal-edukazzjoni, l-istess fuq is-servizzi finanzjarji. Però mbagħad hemm issues oħrajn diretti li joqtu l-poplu. Fost oħrajn jiena jkolli ngħid li jekk ikolli nagħmel valutazzjoni serja ta' dan il-gvern. Kienu snin fejn rajna diversi U-turns fil-qasam ta' tmexxija politika ta' pajjiżna. Il-kwistjoni tal-onorarja dawn ħafna biex jinduna li għamel żball u għamel U-turn fuqha. Fu l-kwistjoni tal-Konkatedral dawri din fuq 15 miljun euro u dim il-Konkatedral biex jagħmlu barriera u jħafru basement u dim Great Wall Street Building. Kellek il-qasam ta' trasport pubbliku kienu jgħidu nas ma l-qasam ta' trasport pubbliku ser ikun fost l-aqwa li ser ikonna fil-pajjiżi Ewropej. Però llum il-ġurnata nafu li kellha tkun mozzjoni fil-parlament biex reġgħet daħlet ċertu kuxjenza f'ħdan il-gvern ħalli jagħmel ċertu tibdiliet. Fil-qasam ukoll tal-kwistjoni tad-divorzju. Niftakrux kienu jgħidulna jisok jidħol id-divorzju f'Malta hawnhekk inser ikolna problemi kbar. Altru minn hekk, anzi kellna Prim Ministru li minkejja li kien hemm referendum ċar li ntefqu madwar 2 miljun euro biex ħadna l-verżjoni tal-poplu, u mbagħad spiċċa vota kontra anke rida tal-poplu espressa fir-referendum. Bil-banda l-oħra semmew il-qasam tas-saħħa, sar investiment fil-qasam tas-saħħa, però għandna sitwazzjoni minkejja dak il-flus li nfaqna llum il-ġurnata għandna waiting list li jibqgħu sejrin wara l-mewt tal-persuni. Għandna sitwazzjoni li anke fil-qasam tal-emerġenza illum nafu sitwazzjoni ta' management by crisis f'settur stand kruċjali. Mbagħad x'insibu? Insibu bħal pereżempju l-mita fil-finanzjarju li tonfoqlok 250,000 euro biss sempliċiment tagħmel faċċata legali ħalli tirder sabiħa betan mbagħad għandna prioritajiet li huma tant bżonn jużi fil-pajjiż. Għandna ċermen tal-Malta Enterprise issa dawn huma taħt it-tmexxija ta' Lorenz Gonzi li jinfuq 4.5 miljun euro biex sempliċiment jagħmel tibdiliet fl-uffiċċju ħalli l-uffiċċju tiegħu jidher sabiħ. U mbagħad għandna sitwazzjoni fejn in-nies qegħdin ħabtu wiċċhom mal-kontijiet tad-dawl l-ilma li fil-fema tiegħi qed ikunu ta' problema kbira mhux biss fuq l-ekonomija ma l-aspett soċjali tal-familji tagħna. Grazzi ħafna. Għaddejna minn l-ewwel nofs tal-ewwel round u xtaqt qabel ngħaddi għall-kelliema l-oħra nippreżentalkom il-feature tas-soltu illi tagħmlilna Krista Karwana. Iġġudikawna mhux biss dak li ngħidu imma b'dak li nagħmlu. Din id-dikjarazzjoni smajni aktar minn darba ħirġa minn fuq il-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Fil-fatt, Lorenz Gonzi reġa' tenni għal ħadd 29 ta' Jannar waqt li kienet jindirizza l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista.
F'dawn l-aħħar 8 snin kemm ilu Prim-Ministru, Lorenz Gonzi ħa diversi deċiżjonijiet li wħud minnhom kienu tajbin u kienu approvati anke mill-Oppożizzjoni Laburista, fil-waqt li oħrajn kienu anqas tajbin. Inkontri llum se janalizzaw wħud mid-deċiżjonijiet tajbin u anqas tajbin li ħa Lorenz Gonzi kemm ilu fil-kariga ta' Prim-Ministru. Nibdew bit-tajjeb. Waħda mid-deċiżjonijiet li ħa l-Gvern Nazzjonalista f'dawn l-aħħar snin u li kienet meqjusa bħala deċiżjoni pożittiva kienet l-għażla tal-President George Abela. Kienet xi ħaġa innovattiva li l-Gvern Nazzjonalista għażel President li ġej mill-kamp Laburist, xi ħaġa li kienet ilha massir 20 ta' snin. Din l-għażla kienet waħda pożittiva għax il-fatt li George Abela kien aċċettat miż-żewġ partijiet il-kbar dan irriżulta f'aktar għaqda fost il-poplu Maltiwawċi li rispettivament mill-kulur politiku tiegħu illum ħares lejn il-figura tal-President bħala figura li taqgħet u mhux li tifret. Ħaġa oħra tajba li għamel il-Gvern Nazzjonalista kienet il-mod li biħmexa fil-kriżi tal-gwerra tal-Libja. F'din il-kriżi l-Oppożizzjoni ħadmet tfit mal-Gvern u nżammet pożizzjoni waħda. Il-fatt li l-Gvern mexa b'kawtela u bl-aktar mod diplomatiku f'din il-kwistjoni kienet xi ħaġa li anke l-Oppożizzjoni rrikonoxxiet. Il-fatt li l-Gvern Nazzjonalista kompli jagħti imbuttatura lis-settur tas-servizzi finanzjarji sabiex dan ikompli jikber u jissaħħaħ ukoll hija xi ħaġa pożittiva u li l-Partit Laburista jaqbel magħha u lest li jkompli jibni fuqha jekk hemm il-darba jiena taċ-ċans li jmexxi l-pajjiżna. Anke l-mod kif aġixxa fil-kwistjoni tal-kriżi tal-euro, l-Oppożizzjoni qablet u ħadmet jitfit mal-Gvern. Iżda fl-istess waqt li wħud mid-deċiżjonijiet li ħa l-Gvern Nazzjonalista kienu tajbin, kien hemm oħrajn li ħafna osservaturi iħossu li ftit li xejn kienu tajbin. Nibdew biż-żieda fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma u żidiet fil-prezzijiet tal-gass u l-fjuwil. Taħt Gvern Nazzjonalista mmexxi minn Lorenz Gonzi, pajjiżna esperjenza fost l-ogħla żidiet fil-prezzijiet ta' dawn l-utilitajiet. Buħut minnhom fosthom il-gass li f'temp ta' ftit xhur il-prezz tiegħu aktar milli tripla. Il-fatt li l-Gvern baqa' ċas quddiem dawn iż-żidiet ħoloq kriżi għal diversi familji pensjonanti u sidien ta' negozji li komplew jitabbew b'aktar piżijiet finanzjarji li naqsulhom il-kwalità tal-ħajja tagħhom u anke in-negozju. Deċiżjoni oħra li wkoll kienet ikkonsidrata minn bosta bħala ħażina hija l-għażla ta' power station li taħdem bil-heavy fuel oil li huwa l-aktar fuel li jniġġes u dan meta kien hemm alternattivi oħra li jagħmlu anqas ħsara lill-ambjent u lis-saħħa tal-bniedem. Anke ż-żieda ta' 500 euro li ħadu l-Prim-Ministru, il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari tiegħu kienet ikkonsidrata bħala deċiżjoni żbaljata. L-aktar meta wieħed jikkunsidra li dawn il-flus ittieħdu fi żmien meta l-poplu Malti Għawġi kien mitluk mill-istess Gvern biex jagħmel is-sagrifiċċji. Ħaġa oħra li ġabet magħha barax ta' kritika speċjalment minn mezzi tax-xandir huwa l-mod li bih saret ir-riforma fis-servizz ta' trasport pubbliku. Il-bidla f'diversi rotot ħolqot problemi u ineffiċjenzi kbar. Fattur ieħor li huwa konsidrat minn bosta bħala nuqqas tal-Gvern ta' Gonzi huma diversi wiedi li għamel qabel l-elezzjoni tal-2008 u li baqgħu ma twettqux jew saħansitra m'għadhomx jissemmew. Fosthom hemm il-proġett tal-White Rocks li kellu jinkludi sports complex u li issa sar magħruf li mhux se jsir. Anke l-proġett ta' Smart City spiċċa fuq l-ixkaffa minkejja li kellu joħloq eluf timpjiegi ġodda. Dan biex ma nsemmux id-diversi setturi ta' ħaddiema li l-Gvern kiser kelmtu magħhom, fosthom il-ħaddiema tal-Gow, tat-Tarzna, Ir-Malta, is-Sajjieda u ħafna oħrajn. Il-mod li biħed jitmexxa x-xandir tal-Istat huwa wkoll ikkunsidrat minn bosta bħala nuqqas serju ta' dan il-Gvern. Dan hekk kif issa aktar minn qatt qabel qed iservi ta' forċina għall-Gvern Nazzjonalista minkejja li dan għandu jkun stazzjon bilanċjat u mparzjali għax huwa mħallas mit-taxxi ta' kull wieħed waħda minna. Imbagħad hemm l-attitudni ta' arroganza li adottaw diversi ministri u li l-poter tellha rrashom u issa qed jaraw lil kulħadd dubbien. Dan il-fattur mhux biss qiegħed idejjaq lill-poplu ġenerali iżda anke lill-uħud mid-deputati Nazzjonalisti infushom, fosthom Franco De Bono, li akkuża lill-Prim-Ministru li jinsab immexxi mill-klikka ta' madwaru. Apparti minn hekk f'ħafna istanti rajna li l-Gvern ta' Gonzi jonqos milli jagħmel distinzjoni ċara bejn Gvern u Partit Nazzjonalista u f'ħafna drabi rajna Prim-Ministru li jaġixxi fl-interess tal-partit tiegħu u mhux fl-interess nazzjonali. Kif qalilna l-Prim-Ministru stess, fi ftit ta' żmien ieħor se jkun il-poplu nnifsu permezz tal-vot tiegħu li se jiġġudikah fuq dak li jagħmel u mhux fuq dak li qal.
Il-poplu huwa intelligenti biżejjed u jifhem li l-aktar ħaġa importanti mhijiex id-diskors iżda dak li jitwettaq b'mod konkret. Fl-aħħar mill-aħħar huma l-fatti konkreti li jistgħu jmexxu lil pajjiżna u l-poplu Maltewawċi aktar il-quddiem. Dik mela kienet il-feature ta' Krista Karwan nilqakom lura fil-programm Inkontri nfakkarkom li aħna qegħdin b'xandira diretta. Charles, is-settur ekonomiku hemm partijiet li marru tajjeb fih, partijiet oħra li skont osservaturi marru nqas tajjeb. Il-valutazzjoni tiegħek? Ċertament is-settur ekonomiku dejjem ikun affettwat bid-deċiżjonijiet illi jittieħdu fuq livell ta' eżekuttiv mill-Ministri u primarjament mill-Prim Ministru. Prim Ministru kif qal Paul Bourgeois-Louvier. Ma jistax deċiżjonijiet li għamil mus se joġbu l-kulħadd, però ċertament naħseb kulħadd jippretendi li d-deċiżjonijiet li jieħu jkunu deċiżjonijiet maħuda b'responsabilità u dik ir-responsabilità tiġġar. F'sitwazzjoni fejn il-Prim Ministru riċentement ma kellux u m'għandux il-maġġoranza tal-membri fil-Parlament, allura l-maġġoranza leġislattiva parlamentar li tieħis saħħa biex jilleġisla u biex jeżegwixxi għax ma rrepresentajiex. L-ewwel azzjoni li għamel kien qatt ta' irresponsabilità kbira meta lillu stingat għallu itlaq mill-Ministeru. U mur fil-partit ħa toħod li ħsieb l-elezzjoni. Jiġifieri ministru imħallas mill-poplu biex imexxi dekasteru kbir mhux dekasteru żgħir. Talaq minn hemm dan qiegħed fil-Partit Nazzjonalista jgħin l-segretarju biex jgħin għall-elezzjoni, mħallas mill-poplu. Dik hija responsabilità, dak huwa Prim Ministru li l-ewwel interess tiegħu huwa l-interess tal-pajjiż. U allura b'dan il-mod fejn inti l-instabilità tawwalta ħallejta, ċertament dan mhux se jimpatta tajjeb fuq il-qafas ekonomiku. Issa meta wieħed jitkellem fuq il-qafas ekonomiku, ċertament għandek dawk l-aspetti bħal huwa pereżempju s-settur finanzjarju. Illi mexa l-qoddim, dak kulħadd jirrikonoxxih, dak kien hemm John Dalli fin-1995 kien beda biex jagħmel pajjiżna Financial Services Center u kien qbil across the board bejn żewġ naħat illi dak inżamm. Però kellna n-nies li kienu kapaċi, kellna n-nies li kienu kapaċi f'dak is-settur biex kiber. Imma mbagħad għandna qosm oħra tal-ekonomija. U l-aħħar rapporti tal-Eurostat jikkonfermaw ċertament. Illi l-tkabbir ekonomiku tal-matul s-sena 2011 ta' xi 2% pajjiżna ġiet ġenerat minn nefqa tal-gvern u mhux mis-settur privat. Għaliex din huwa punt importanti ħafna. Għax fil-kumplament tal-Ewropa, it-tkabbir ekonomiku ta' 1.9 kważi 2% ġiet ġenerat mis-settur privat. U biex tikber l-ekonomija huwa s-settur privat li jrid jikber, illum qed nassistu għal situazzjoni fejn ir-retail jgħidlek li naqas il-beħ tiegħu, il-profitti effettivament niżlin. Għandek sitwazzjoni fejn il-purchasing power f'pajjiżna taħt Dr. Gonzi, taħt Gonzi politika ta' Gonzi PN, bej sena 2003 u sena 2011, il-purchasing power naqas meta fil-komplement tal-Ewropa, bil-kriżi b'kollox, ġifier leverage tagħha, hemmhekk huwa żdied. U dawn huma s-sitwazzjonijiet inti. Għax hekk għandek is-settur il-ħaddim il-flus li ma jkollux il-purchasing power biex ikun jista' jdawwa l-ekonomija, dak għandek problema. Jekk ma jkollokx investiment, għandek problema l-investiment is-sena li għaddiet. Naqas 14% taf l-iktar pajjiż ieħor li naqas iktar minnha kien il-Greċja, ħobku nikkomparaw mal-Greċja, ma maħobx nikkompara mal-Greċja jien. Fil-ħażin, fil-kumplament tal-Ewropa, l-investiment żdied bit-2% bħala medja. U huma dawn il-fatturi li rridu nindirizzaw. Illum stess, CEO ta' kumpanija primarja fl-industrija fil-qasam tal-manifattura, komplejnjat, komplejnjat fuq l-ispejjeż, komplejnjat fil-burokrazija, u dawn huma kollha responsabilità tal-gvern. U barra minn hekk imbagħad hemm affarijiet oħra li jimpattaw ħafna fuq l-ekonomija. Li ċertament huma responsabilità ta' Dr. Gonzi jew Gonzi PN. Insemmu l-falliment tal-Air Malta. Beh, illu mis-sena 2003-2004, Prim Ministru, ma tax każ di l-Kumpanija Nazzjonali li tant għandha rabta kbira mal-qasam turistiku għandna l-Ministru tat-Turizmu jiddikjaraw stess li hemm din ir-rabta magħha u llum wassalnija f'dan is-sitwazzjoni li wassalnija. Kien l-istess Prim Ministru li taħtu tlifna 70 miljun mill-Fairmount u meta tara r-rapport li kien hemm fil-Public Accounts Committee li sar mill-PricewaterhouseCoopers biex tara innuqqas ta' responsabilità fil-ħlasijiet kif saru meta tlifnihom dak il-flus.
kien taħt il-Prim Ministru li tħarsu f'daw l-aħħar tliet snin 35 miljun f'konsulenzi, fejn mar dal-konsulenzi, għalx kienu dal-konsulenzi. X'tit tip kien? Jista' xi ħadd jagħti rendi kontu breakdown dawn fejn marru x'effett kellhom u kif benefika l-pajjiż din hija deċiżjoni, deċiżjoni li tikolla l-impatt tagħha. Nafu li f'daw l-aħħar seba' snin il-faqar f'pajjiżna kiber. Ola kif nistgħu niftaħru aħna li qed ngħidu isma l-ekonomija tagħna benefikaw il-familji qegħdin imorru aħjar meta kellna s-settur qegħdin ngħidu l-faqar kiber. Kien hemm setturi li marru qudiem dak nikkonċedih. Kien hemm elementi li effettivament irnexxew. Imma primarjament illum issa l-element ta' instabilità f'sitwazzjoni fejn l-istabilità fil-pajjiż hija essenzjali minħabba dak li qed jiġri madwarna. Għandna Prim Ministru li mar jagħmel maratona waħdu. Jiena dilettant ġifieri tal-tlieqa mmur, ma kumbu tammur waħdi. Nitlaq l-ewwel u nispiċċa l-ewwel. Meta mbagħad nikkompeti mal-oħrajn, ir-riżultat ma jkunx ġifieri da' stan. Mhux torti jgħu li m'hemm xi oħrajn. Ġifieri l-oħrajn jistgħu jħolli. Le baq hemmhekk seta' ukollu hemmhekk imma bħal ma qalu ma rriżenjax. Baq hemmhekk kien jaf li dan hija messa nxena għax jista' jġib id-99 fil-mija tal-voti mill-Kunsill. U ċertament dak li ħajġib. Imma fil-Parlament ma jkunx irrepristina il-maġġoranza li għandu, ma jkunx ikkonsolida l-istabilità li hija neċessarja għall-iżvilupp ekonomiku ta' pajjiżna. Ministru, naturalment issa tħalt mar-rożja tal-ministri l-oħra, waħda mill-kritika li ssir lill-gvern hija n-nuqqas ta' accountability, n-nuqqas ta' kontabilità. Tant li il-Prim Ministru fil-diskors li għamel, l-aħħar diskors li għamel, ġabar ta' kulħadd fuqu. Din hija kritika li ssir ripetutament lill-gvern. Kif tirreaġixxi għal jeni? Fl-aħħar mill-aħħar nistenni jiġifieri il-Prim Ministru jirrappreżenta huwa l-kap tal-kabinett. U essenzjalment hu qed jgħid isma' fl-aħħar mill-aħħar jien qed inġorri responsabilità għall-emil tal-kabinett. Fidi mhix kwestjoni ta' nuqqas accountability, anzi hija l-ogħla grad ta' accountability fejn il-Prim Ministru stess qed jgħid jien qed assumi responsabilità ta' emil jo kritika li tista' ssir fil-konfront ta' kull ministru. Ma xejn ngħidu l-ministri mhumiex accountable u żgur li huma accountable. Jiena l-ewwel nett, jien l-ewwel persuna, jiena accountable għal affarijiet li jsiru fil-Ministeru li jiena li responsabbli. Fejn tidher fil-der, fejn tidher l-accountability tal-Ministri. Fejn skużani? Fejn tidher l-accountability tal-Ministri. Meta l-Prim Ministru stess jgħidlek, isma' jien se niġbortha kulħadd f'daqqa. Ma tafx ta' dak kultra li jħod li ma kienu naqgħu. Meta naraw reazzjonijiet jiġifieri jekk kien hemm il-kas tal-Arriva. Ok, jiġifieri fair enough, kien hemm il-kritika, kien hemm kritika naħseb ħafna minnha kienet ukoll ġustifikata min-nies konsumaturi li forsi ma kinux preparati għat tibdil f'ċertu rotot. Kien hemm ovvjament ukoll problemi fejn kellek nuqqas ta' bus drivers li f'taqqa waħda inti bitej minnhom sfar ix-xewlek wara l-ewwel ġurnata ta' xogħol. Li però ma traħem l-aħħar kien hemm reazzjoni. Jiġifieri nuqqas accountability jfisser ukoll li inti taqba twebbes rasek u tinjori dak kollu li qed jgħid iħadd ieħor. Però jien naħseb li anke l-Ministru Austin Gatt wera accountability għax fil-fatt kien hemm ħafna tibdil li sar li fil-fatt illum ġurnata tal-arriva laqgħa sadek tisma' dwar hemm xi ngħid li kollox huwa perfett, però żgur sar titjib fenomenali dwar. Però fair enough, però rridu nifhmu illi il-trasport pubbliku kienet xi ħaġa li gvern wara gvern għal dawn l-aħħar 40 sena ħadd maderlu li kien wasal il-mument opportun biex jittaklija din il-problema. Konna nafu l-kol kemm aħna li qatt ma kienet jagħti servizz li kulħadd. Illum il-ġurnata għandna flotta ta' trasport waħda mill-iktar moderni li għandna. Ambientalment żgur li ħafna iktar ħjar milli kellna bit-trasport pubbliku ta' qabel. U nixtiequ u naspet naraw li settati servizz aħjar f'interess ta' kulħadd. Jekk naraw nieħdu wkoll minn l-aspett turistiku. Ukoll għandna sistema trasport pubbliku li llum ġurnata n-nies jafu fejn huwa l-bus stops, fejn se tieħdok u affarijiet bħal dawn. Però jiena x'taqt ngħid l-iktar Joe, permettili. Jiġifieri ekonomikament, il-gvern fejn ir-responsabilità tiegħu, il-Prim Ministru, x'inhi r-responsabilità tagħna aħna fit-tmexxija tal-pajjiż. Fl-aħħar mill-aħħar, politika soċjali hija importanti, politika saħħa hija importanti. Il-politika ta' edukazzjoni hija essenzjali. Però l-ebda gvern ma jista' jwettaq politika ta' edukazzjoni jew politika ta' saħħa jew politika soċjali jekk m'għandekx ekonomija b'saħħitha. Aħna minkejja l-kriżijiet kollha li kien hemm mhux f'Malta, fl-Ewropa kollha, ir-rata ta' tkabbir ekonomiku tagħna kien ta' 2.8% is-sena li għaddiet. Paragunat ma' 1.8% fl-Ewropa kollha bħala average, aħna ir-rata tal-qatt tagħna hija ta' 6.4%, meta l-medja fl-Unjoni Ewropea kollha huwa ta' 10%.
fil-mija. Aħna għandna l-ħammis rata l-iktar baxxa tal-qatt f'27 pajjiż. Però jiġifieri jekk naraw anke kemm żdiedu l-impjiegi, jiġifieri meta b'rispett kollu, l-aħħar gvern tal-Labour bejn il-96 u l-98, in l-ammont ta' nies li kienu qegħdin jaħdmu mhux żdied naqas b'4,000. Aħna fil-Kastana f'kull leġislatura nazzjonalista l-ammont ta' nies li qegħdin jaħdmu żdied kull darba brata jew ta' 3% fl-2003 jew bl-4.4% leġislatura l-oħra u issa brata ta' 4% f'din il-leġislatura. Jekk naraw ukoll fejn hemm l-ikbar rata ta' tkabbir, naraw li l-ikbar rata ta' tkabbir kien preċiżament fis-settur privat. Fis-settur privat bejn il-98 u issa l-ammont ta' impjiegi żdiedu brata ta' 30%. L-ammont ta' nies li qed jaħdmu fis-settur privat żdied 25,000 persuna. Mentri fis-settur pubbliku l-ammont ta' nies li qed jaħdmu korrettament naqas. U bis-saħħa ta' din l-ekonomija li hija b'saħħitha, qed jirnexxina nagħmlu l-investimenti li aħna rridu nkomplu nagħmlu fl-edukazzjoni, fiż-żgħażagħ li jmorru l-MCAST, jmorru l-università, u qed naraw li llum ġurnata 73% taż-żgħażagħ tagħna qegħdin jkomplu bl-istudji post-sekondarji tagħhom, rridu nkomplu ninvestu iva fis-saħħa tagħna, fl-isptar u fis-servizzi iktar eċċellenti. U importanti li aħna nkomplu nżidu fl-operazzjonijiet, però iva aħna konxi meta nafu li hemm forsi nuqqas fl-emerġenza, rridu nkomplu ninvestu biex nagħtu servizz aħjar. Però jekk nafu wkoll hemm affarijiet il-kanser tant hija marda li tefetwa mijiet sfortunatament ta' familji tagħna. Naħseb kulħadd li qed jismana hemm barra jaf xi familja li xi darba oħra ġiet milquta minn marda kif tal-kanser, dan il-gvern qed jagħmel investiment biex dawn in-nies jkollhom jaħjar trattament, sitwazzjoni u f'ambjent li jixraq id-dinjità tagħhom. Grazzi. Għadu kif tkellem il-Ministru tat-Turizmu, aħna se nmorru proprju fuq is-settur tiegħu, se nitkellmu ma' Tony Zara li huwa l-President tal-Malta Hotels and Restaurants Association. U Tony Zara sta tlabni biex jagħmel anki hu l-valutazzjoni mill-lat turistiku ta' kif l-industrija tara lill-Prim Ministru Lawrence Bonzi meta jgħid tiġġudikawniex fuq dak illi ngħid imma iġġudikawni fuq dak li nagħmel. Ħa naraw l-industrija tat-turizmu kif marret. Tony Zara. Is-situazzjoni kienet interessanti ħafna għax ġraw ħafna affarijiet f'perjodu ta' 5 snin kif wieħed jista' jistenna. L-iktar impatt li kien hemm kien l-impatt tal-low cost. Il-low cost meta ġew Malta ġabu metodu ġdid ta' kif it-turisti saraw Malta. Mela l-aċċessibilità hija l-iktar ħaġa importanti illi saret għal turizmu f'dawn l-aħħar ftit snin. Dan kellu impatt sot u ġabilna n-numri. L-affarijiet li saru tajbin ukoll kienu kellna embellishment tajjeb f'ħafna postijiet u l-embellishment qed jibqa' għaddej, kellna improvements oħra fejn jidħlu affarijiet ta' infrastruttura u dawk kienu kollha tajbin. Kellna qudiemna challenges kbar fejn tidħol il-2008 u r-reperkuzzjonijiet li ġara hemmhekk. Għandna challenges kbar ħafna fejn tidħol l-affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-enerġija. L-enerġija u Malta qed qumilna iktar mid-doppju tal-pajjiżi l-oħra li qed jikkompetu magħna. Din hija xi ħaġa li rridu nindirizzaw u nindirizzaw fl-inqas qasir żmien għax qed timpattalna l-profitabilità. Is-sitwazzjoni tal-lukandi bħalissa hija waħda fejn l-occupancy tal-kmamar huwa għoli. Ir-rata baqgħet more or less kif kienet f'dawn l-aħħar 3 snin, kien hemm ftit tibtib, u allura l-income, ir-revenue tal-lukandi ogħla. Però il-kost ukoll olew. U allura challenges li għandna quddiemna bħalissa hija s-sostenibilità. Kif se nagħmlu l-lukandi iktar sostenibbli billi naqsulhom il-kost. Il-kost ħafna minnhom huwa government induced. Tkellimt ħafna fuqhom qabel u qed narġa' nitkellem fuqhom. Il-government induced cost inridu nirristrinġuhom. Jekk ma nista' nirristrinġuhom, allura s-sostenibilità tal-industrija se tiġi in question. Hemmhekk smajna lil Tony Zara li huwa il-President tal-MHRA.
Intu kol smajtu l-Tony Zara, semma dak li semmu ħafna. Government induced cost, ġifieri dawk il-kost tal-industrija u għal-manifattura, turizmu, li ġejjin minnaħa tal-gvern. Ġifieri meta il-Prim Ministru jgħid ġġudikawni fuq dak li nagħmel, damlu wkoll. Filip. Fil-fatt ġo, jiena segwejt l-interventi tal-kelliema l-oratur. Jiena ngħid illi biex wieħed jiġġaġġja performance ta' individu jew ta' entità jew ta' azienda, wieħed irid jara fl-ambjent illi dina qed taħdem fih. U anke forsi wieħed iqabbel ftit ir-relattività ta' sitwazzjoni minn oħra. Kellna kollegi hawnhekk fejn semmew pereżempju l-kontijiet tad-dawlu l-ilma. U inti semmejt li l-government induced costs. Dik waħda minnhom. Dik hija waħda minnhom. Biss il-kollegi ħbib tiegħi hawnhekk forsi b'konvenjenza ma jsemmux illi l-aħħar darba illi gvern Laburista jew Partit Laburista kien fil-gvern kien għolla l-prezzijiet tad-dawlu l-ilma b'mod esaġerat f'sitwazzjoni u f'xenarju kompletament differenti. Ġifieri aħna għandna sitwazzjoni fejn għandna barmil żejt jiswa bejn wieħed u ieħor $100 l-barmil. Kellna sitwazzjoni fejn kien jiswa $140 l-barmil. Gvern Laburista, l-aħħar Gvern Laburista fis-sena 1997 kien għolla id-dawlu l-ilma b'mod esaġerat. Meta il-prezz taż-żejt dak iż-żmien kien $12 l-barmil. U allura biex wieħed ikun jista' jikkritika, dik kienet deċiżjoni illi ma kienx deċiżjoni faċli. Iż responsabilità il-gvern immexxi minn Lorenz Gonzi ħadad id-deċiżjoni. Għalfejn ħadad id-deċiżjoni? Għalfejn. Biex isalva lill-pajjiż minn problemi illi pajjiżi madwarna qed narawhom f'sitwazzjoni illi ħadd ma jieħu pjaċir ikun fiha, ġifieri kulħadd jaf. Pajjiżi ġirin tagħna li aħna nsemmu li ma nsemmuhomx. Nsemmu. Dika revenue kienet? Revenue? Jonka kienet għaliex l-ena Malta qiegħda fid-diżastru li. Le, mhuwiex hekk għaliex il-prezz tal-dawlu l-ilma huwa prezz illi jirrifletti, kif taf tajjeb inti u nispera li jafkolat, jirrifletti il-prezz tal-materja prima, il-prezz illi aħna l-kol kemm aħna nixtru, il-fuel, iż-żejt, biex aħna nkunu nistgħu nikkonsmaw. Allura qed jaġġusta xi ftit jewwies mal-materja prima. U dak illi ikun qed jiġri jirrifletti dak illi jiġri f'pajjiżi oħra u kieku ma tteħdux dawk id-deċiżjonijiet illi nerġa' ngħid hija mediċina morra li l-kol kemm aħna rridu nieħdu, imma hija deċiżjoni responsabbli. Fost in-numru ta' deċiżjonijiet illi ha il-Prim Ministru Gonzi f'dan il-gvern, jiena ngħid illi pratikament din il-leġiżlatura kienet ikkaratterizzata minn sitwazzjoni internazzjonali mhijiex feliċi. Allura dawk id-deċiżjonijiet ittieħdu sabiex pajjiżna ikun jista' ikompli ikabbar ix-xogħol biex imbagħad aħna nkunu nistgħu nsostnu l-edukazzjoni, nsostnu il-mediċina, nsostnu is-saħħa tagħna kif semmew kollegi tagħna u dan jirrikonoxxuh ħafna u ħafna nies. Jiena ngħid xi kultant id-dispjaċir tiegħi huwa illi ma jirrikonoxxihx dan l-achievement persuna illi għandu l-għamat tal-Partit Laburista u d-dim, l-għamat PL u d-dim għajnieħ. Għalli xina, marriċ nikwota xetjena, jew xqal ministru, jew xqalu persuni oħra illi huma assoċjati mal-kamp nazjonalista, mal-kamp tal-gvern, imma nixtieq nikwota xqal sena ilu Jerzy Buzek fil-Parlament ta' Malta fejn anka l-kollega tiegħi kellhom l-opportunità li jisimgħu, għanejdilkom x'għalilna. Jerzy Buzek fil-kariga ta' President tal-Parlament Ewropew għalilna it is your sound decision making which has saved your country from the worst financial crisis. Malta was amongst the last EU member states to enter recession and amongst the first to emerge from it in 2009. So congratulations for that. Many member states could learn from your economic policies. Jiġifieri, dan il-gvern qed jagħmel affarijiet illi fis-sitwazzjoni finanzjarja internazzjonali aħna lejra
ta' pajjiżi oħra. B'leadership illi ġie rikonoxxut anke minn dinjitari wkoll. Kbar jiena irid infakkar illi pereżempju f'Ottubru li għadda ġiet iżżurna Hillary Clinton hawnhekk u rrikonoxxiet il-politika għalija illi dan il-gvern immexxi minn Lorenz Gonzi mexxa fil-kwistjoni illi kellna ftit passi l-bot minnha. U kellna ċertifikat anke mill-Amerika fejn ġie ingħata ċertifikat li l-Prim Ministru għal leadership tiegħu anke f'din is-sitwazzjoni. Allura naħseb illi dak kollu illi qed jingħad irid jingħad f'dawn il-parametri illi kull wieħed waħda minna ma nirrikonoxxux jekk ma nkunux irridu nirrikonoxxu. Grazzi ħafna. Smajtu l-xuxin naħseb li kull wieħed minnkom lest biex jagħti l-kummenti tiegħu ma qabel xtaqt li ngħaddu għall-ewwel setta' reklami. Everybody knows. Il-Value Pack sal-kom jagħtuk aktar valur għall-flusek. Gawdim aktar minuti u SMS lejn in-networks lokali kollha. Kif ukoll minn mobile internet. Għażel il-Value Pack li tixtieq inti u gawdi minn xahar sħiħ mill-aħjar valura l-użu tal-mobile tiegħek. Go! Made for you! James Caterers Delicatessen, il-ħanut ġdid ta' James Caterers fil-Fgura. Premium Foods, settietak li differenti pakjati u lesti kemm is-saħan u ġol-microwave. U l-porzjonijiet huma abbondanti. Ċemplu 2 1 8 9 6 2 9 0. Premium Foods, għalik labrina. Tapas, genuine Spanish cuisine, traditionally prepared and cooked to perfection. Open 7 days a week for breakfast, lunch and dinner. Cañasi Tapas, St. George's Bay, St. Julian's, where Fuego used to be. Call us on 21-37-7753 for reservations. Surf and enjoy. L-internet packages il-ġodda. Facebook, Twitter, emails u da kollu li timmaġina fuq il-mobile tijak għal 7 euro fi xar. Surf and enjoy. Red Touch Phone. Colors your life. Zot Monte. Children's favorite chocolate dessert. From Zot. They're only small, but they make a big difference to your life. And here's a small thing that can make a big difference to theirs. Plant seeds. You see, there's a spread made with plant seeds that contains 65% less saturated fat than butter. So it's no wonder many experts agree it's the healthier alternative. Who makes this plant seed spread? Meadow Lea. Zot Emmental. Deliciously mild, low-fat cheese from Zot. Eżatt pal-fjuri tagħna. Insija karm ħin qatt mhux se jkollna ġnien ifuħ daqs tagħha. Skopri l-ħwejjeħ il-ġodda tas-sef bl-essential oils. Sef biex il-ħwejjeġ jibqgħu ifuħu fit-tul. Għom l-ura l-inkontri, għaw ekk kulħadd les biex jibda jispara fuq xuxin għan naraw. Charles. Bil-kalma, Mal-quotation li għal dal-president tal-parlament. Meta qed jirreferi, għal miżuri li ħadu il-banek, għax din għamlu distinzjoni. Kienu il-banek huma privatizzati f'Malta. Ġifieri s-settur privat, il-bank, kien kawt, ma kien hemm l-ebda intervent partikolari tal-gvern fis-sħata finanzjarja biex il-banek tagħna ma fallewx.
aħna għandna tradizzjoni ta' banking konservativ u s-sitwazzjoni reali tal-lum irrid li dak il-banking konservativ salvana ma ħadux riski fuq is-swieq internazzjonali. U allura ma kellux għalfejn. Li ħadu ma kellux għalfejn il-gvern jagħmel bailouts li għamlu prattikament fil-pajjiżi kollha anke fl-Ewropa għadna dejjem fil-Greċja, l-Italja, Spanja u l-Portugal għandna għaddejjem bihom u l-kriżijiet li daħlu fihom il-banek minħabba dan is-settur. Però tajjeb li ngħidu li laqal is-Sur Zahra kien qed jgħid isma' il-kompetituri tagħna il-kost tal-enerġija tiġihom nofs minnha. Issa iż-żejt naħseb kulħadd l-istess prezz. Jo meno jiġri kolħat miswiq internazjonali. U allura wieħed irid isaqsi għaliex f'pajjiżna ikun aktar mhux qed ngħid li mandu li ma jiżdiex minħabba l-prezz internazzjonali, imma wieħed irid isaqsi għaliex aħna nkunu inqas kompetittivi allura prezz iktar għoli għall-industrija, turizmu, għall-lukandi, eċetera. U jiena inħares ftit lejn dak li għall IMF ftit tal-ġimgħat ilu fejn jagħmel referenza għal restructuring over Malta and Enna Malta fej jattribwixi illi l-weaknesses tagħhom kienu dovuti to lack of sound governance, ġifieri ma kellhomx dik it-tmexxija, ma dik it-tmexxija amministrattiva li fl-aħħar mill-aħħar wasanna f'Enna Malta li għandha 700 miljun dejn u s-sar qed jivvinta biex jara kif ħajaħ bih dan biex ikun jista' jimmedja l-kriterji ma xorta jibqa' iġorru l-poplu Malti u għandna Air Malta bil-problemi illi qegħdin niffaċċjaw. L-Air Malta kienet dejjem responsa u l-Enna Malta tnejn responsabilità tal-gvern daw qed ngħidu aħna l-ossiġnu ta' dal-pajjiż minn naħa waħda l-enerġija minn naħa l-oħra. It-tnejn fis-stat ta' falliment. Kulħadd jista' jintervjena meta il-problemi u bil-problemi il-problemi tagħhom. U allura iva mela l-poplu jrid jagħmel ġudizzju fuq dak illi fuq dak meta dak li nagħmel isma' Dr. Gonzi matul daw l-aħħar erba' snin. Id-dejn żiedu b'elf u mitejn miljun. Elf u mitejn miljun. U ma kienx hemm bailout, sa xkuku ta' żdied biex insalvaw xi bank aħna. Ma minniex dan. Tengol, nirringrazzaw dalla li dan ma sarx. Imma xorta waħda id-dejn żdied b'elf u mitejn miljun. U xorta d-deficit qabeż il-miri għal sena u wara sena għal tliet snin sħaħ biex njam madwar 700 miljon. Ġifieri ejja ħankun qegħdin nagħmlu l-affarijiet fil-perspettiva tagħhom propja mhux nagħtu stampa kollox aħna wieħed mill-ftit pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li rnexxielna d-deficit tagħna naqsuh għal taħt ir-rata ta' 3%. Illum kien hemm rapport fuq Times Online illi Malta kienet l-iktar pajjiż li rat naqis fid-dejn tal-gvern tiegħu. Jifieri minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Da qed nagħmluh mingħajr ma nżidu d-dejn. Ma devil in the detail. Ma l-fattu jifieri inkom tob tħobbu. Tinjoraw l-affarijiet pożittivi li jeżistu. Malta kienet l-iktar pajjiż li rnexxiela jinaqqas id-dejn tal-gvern tiegħu. Id-deficit aħna konna l-un wieħed mill-ftit pajjiżi li rnexxielna naqsu d-deficit tagħna taħt ir-rata tal-3%. Fuq l-Air Malta. Fuq l-Air Malta. U żgur li aħna konċi dwar il-problemi li għadhem l-Air Malta. U għalhekk irridu aħna nsalvaw l-Air Malta għax nafu kemm hi essenzjali l-Air Malta għall-industrija tat-turizmu tagħna. Però nafu jew ma nafux illi aħna fl-2009 kien hemm 35 linja tal-ajru illi fallu. Nafu li l-Italja kienet kważi se tfalli. Nafu illi is-Swisser kienet fallit, nafu l-ġimgħa l-oħra Mavel, il-linja nazzjonali tal-ajru Ungeriża fallit, nafu kletim qabel Spanair, linja ta' nazzjonali oħra Spanjola ukoll fallit. Issa nafu ma id-diffikultajiet huma. L-industrija tal-linja tal-ajru għaddejja minn problemi kbar, ilha għaddejja minn problemi kbar mill-2001 wara l-problemi ta' September 11. Wara dak kien hemm il-problemi tal-prezz taż-żejt. Kulħadd kien jgħidilha jien niftakar fl-2009 illi meta l-prezz taż-żejt laqat $147 l-baril, kull vjaġġ ta' ajruplan iktar minn sa tew nofs jitlif lek il-flus. Ta' se, issa aħna inti ta' biżejjed ġew, illi l-biċċa kbir ta' swieq ta'. Inti li mhux tort tal-gvern, għax is-suġġett huwa dan. Ġifieri, iġġudikan fuq dak li nagħmel. Imma rridu nirrealizzaw li hemm dun fuq affarijiet li rridu nirrealizzaw li hemm dun affarijiet li huma barra mill-kontroll
tal-gvern, u għanzi aħna tir nexxielna minn kieda u diffikultajiet kollha, inta biżejjed ġew li jekk hemm pereżempju l-industrija tat-turiżmu, mela aħna bħala ekonomija, waħda mill-iktar ekonomiji suppost esposti mill-ekonomija tal-Ewropa. Għaliex? Għax ikan għal-manufattura, il-fabriki tagħna ma jipproduċux għal-konsum lokali għal-pajjiż żgħir 400,000 ruħ, jipproduċu għall-esportazzjoni għal jiddependu mid-demand ta' barra. Aħna mbirikalla il-manufattura innexxielna nżommuha fuq saqajja u għad tlifniex l-impjiegi. Jekk naraw is-servizzi jekk permettili, jekk naraw turiżmu, again, met mill-ikbar kontributori għal-GDP ta' pajjiżna, kważi 30% tal-GDP jiġi mit-turiżmu, again, effettwat ħafna minn dak li jiġri fl-ekonomiji li huma source markets tagħna. Dak li jiġri fl-ekonomija tal-Ingilterra jista' jeffettwa turiżmu tagħna. Issa aħna rnexxielna ħames snin il-ġibu 4 snin sa rekords. Qed nagħmlu biex innaqsu l-operating cost. Iridu nkunu konxi li aħna il-pajjiż tagħna m'għandniex żejt. Okay, allura aħna dependu kollox. Aħna il-ġenerazzjoni tal-elettriku tagħna jiddependi biċċa kbira mill-fossils, fossil fuels. L-uniku pajjiż, l-uniku pajjiż fil-Ewropa li huwa bħalna huwa Ċipru li għandu biex innaqsu hawnhekk biex innaqsu l-operating cost għall-operaturi għamilna numru ta' skemi permezz tal-Mota Enterprise biex ngħinu l-operaturi jinvestu f'sorsi ta' enerġija alternattiva jew biex naqsu l-konsum tagħhom. Għamilna ħriġna miljuni kbar biex ngħinu l-industrija privata. Hekk qiegħda tnaqqas l-operating cost l-onorevoli De Marco jgħid nisma li l-problemi tal-Ermalta ġew fit-2009 għaliex kien hemm ħafna linji tal-ajru li fallew mhuwiex minn il-problemi tal-Ermalta ilhom ġejjin. Però l-responsabilità tal-gvern hija li qabel l-elezzjoni wiegħdu l-affarijiet li kienu jafu li hemm il-problemi f'din l-entità. U sfortunatament illum is-sitwazzjoni nafu x'inhi. Bil-banda l-oħra mbagħad l-istess kellek numru ta' wedijiet lill-oqsma partikolari l-ħaddiema tat-tars, l-ħaddiema tal-go. Kellek il-tal-linja wkoll kienu weduhom ċertu affarijiet qabel l-elezzjoni, però donnhom jaslu sa dik id-data partikolari mbagħad milli jedna m'hemm xejn wara id-data tal-elezzjoni. Iktar minn hekk aħna allura nisma' x'inħobbu nikkwotaw ma nafx kif qala, però għalli irdu nikkwotaw nies li huma indipendenti, aħna nikkwotaw persuna minnkom stess il-Franco De Bono. Li għal daw l-aħħar xhur ilu jgħid li jisma' għandna xi bqa ta' ħażen fil-pajjiż li qed tmexxi lil dan in-nazzjon. U dan ġej rifless mill-fatt li ħafna min-nies li setgħu jagħtu kontribut lil dan il-pajjiż ingħataw il-ġenb. Ejja niftakru l-elezzjoni ta' 2008 il-maġġor parti tal-votanti ma ridux lill-Partit Nazzjonalista fil-Gvern u għandna gvern li għandu maġġoranza relattiva. Min dakinhar konna qed nistennew li se ikun hemm tmexxija aktar rikonċiljattiv. Ejwa, għax hekk inti tikkalkula l-voti kollha, ma votawx tal-Partit Nazzjonalista. Imma aħna ippermettili. Il-punt tiegħi huwa l-aħħar elezzjoni vera l-Partit Nazzjonalista ħa maġġoranza relattiva, però qed tikkalkula l-voti kollha tan-nies. Il-maġġor parti tan-nies ma ridux li l-Partit Nazzjonalista. Issa mill-banda l-oħra li nixtieq insemmi, aħna konna qed nistennew li f'dan l-aħħar tliet snin kien ser ikonna għall-inqas tmexxija iktar rikonċiljattiva. Però ma ġarax hekk, rajna l-istess klikka ta' nies li ħatfet anke tmexxija f'kull dipartiment tal-gvern u llum il-ġurdata għandna nies li setgħu jagħtu kontributi matwarlu. Għat-tielet darba il-Partit Laburista qiegħed jagħmel dikjarazzjoni illi ma jirrispettax ir-rida tal-poplu. Mhix qed ngħidu hekk. Paċenzja. U minn fejn toħroġ din? U minn fejn toħroġ din? Minn fejn toħroġ din? Mill-fatt li għadu kif qal Rodrik, illi qed jgħid ir-riżultat elettorali tal-2008 issa qed tgħid. M'għandux leġittimità biex jgħidu. Mhix qed ngħidlek, mhix qed ngħidlek. It-tieni qed il-Partit Laburista 30 sena wara maġġoranza relattiva. Ammetta illi il-verdett popolari tal-81 kien moralment skorrett.
Ma kostituzzjonalment kien korrett. Ma it-tielet darba. Jmej, delle kostituzzjonalment kien korrett. Issa ħadejt kollu. Jena terropejt il-ħat u nipretendi li nitħalla namel argument. Kompli. Nuqodu attenti mill-falsità storika. Erba' darbiet il-Partit Laburista għal illi jomar kontra l-verdett tal-poplu. Tal-wedu 80. 30 sena wara ammetta l-izballu dam 5 snin u 5 xhur biex jinduna b'dan. It-tieni, il-kwistjoni tal-referendum. Dawk illi ma vvutawx, inqaddew ma dawk illi qalu le. It-tielet, tajjeb, il-kwistjoni li għadu kif semma Rodrik kważi l-leġittimità ta' governanza issa fl-2008 u l-ħaq u r-raba' wieħed il-vot. Huma maġġoranza relattiva kien. Iva, ma xorta maġġoranza, Iva, xorta maġġoranza. Iva, imma kien jitlob il-faqa għalhekk intom għażiltu president mill-kamp tagħna għax irrikonoxxejtu dak ir-riżultat. Imma wieħed kienet jippretendi. Ir-raba' punt huwa meta l-kap tal-Oppożizzjoni daħal bħala kap tal-Oppożizzjoni u ħaseb illi se joħroġ Prim Ministru meta tilet il-vot ta' fiduċa. Kif trid li n-nies jaħdu bis-serjetà meta tagħmel dawn id-dikjarazzjonijiet. Issa lil minn dan kollu, lil minn dan kollu, x'jinteressa lin-nies li qegħdin jismawna? Ix-xogħol. U dwar ix-xogħol aħna rridu nirrikonoxxu l-fatt illi llum il-ġurnata għandek 150,000 ruħ jaħdmu biqlih. Hemm barra mis-sena l-oħra fl-2011 meta qabla mal-2010 il-numru ta' nies li jaħdmu biqlih żdied bi 3,500. In-numru ta' nisa li jaħdmu biqlih is-sena l-oħra żdied bl-2600. U allura huma dawn il-bread and butter issues li jinteressom in-nies il-kwalità tax-xogħol, ix-xogħol, l-edukazzjoni kif semmejt fl-introduzzjoni tiegħi. Illum għandek madwar 77,000 ruħ illi qegħdin fl-edukazzjoni, mill-kindergarten sal-scholarships. Inti għandek madwar 4,000 euro fis-sena li qed imorru ras imbras lill-istudenti kollha Maltin. Issa ovvjament student tal-kindergarten jiswa inqas minn student università, imma dawn huma l-affarijiet u dan huwa fejn il-politika u l-għażliet tiegħek importanti li titfaħħom. L-aħħar punt li xtaqt nagħmel f'dan iċ-ċans hija meta inti tiġi biex tqabbel il-performance tal-Prim Ministru, trid tqablu wkoll mal-counterpart tiegħek. Il-kap tal-Oppożizzjoni f'dawn l-aħħar 4 snin, xi propona? Jiena nikwota dak illi qal il-kap tal-Oppożizzjoni f'silta f'intervista f'The Times qabel ma sar mexxej tal-Partit Laburista fl-2008. Meta qal? Quote fit-Times, it-Times kienet tajt, vote Joseph, get Joseph. U qal, illi jiena għandi proġett ta' 15-il sena l-Partit Laburista, sissa ma nafux x'inhu dak il-proġett. Qal ukoll illi fit-tielet u fir-raba' sena ta' din il-leġislatura ħajkun qiegħed joħroġ il-proposti. Sissa ma smajniex proposta waħda. Qal ukoll illi l-esperjenza turina illi mhux tajjeb illi inti toqgħod tajt x'għamel ħażin il-Partit Nazzjonalista, imma n-nies iridu jkunu jafu x'nagħmlu aħna. Sissa għalkemm għaddew it-tielet sena u qegħdin fir-raba' sena, sissa l-Partit Laburista ma ħareġ bl-ebda proposta, anzi nikkonkludi b'din għalissa. Il-kap tal-Oppożizzjoni għamel għażliet ħsiena. Għamel għażliet ħsiena bħal pereżempju meta issa għandna d-diskussjoni dwar il-liġi tal-edukazzjoni. Kenna għandna l-liġi tal-edukazzjoni minkejja li jew il-Bonniċi qed jgħid lill-gvern illi l-Oppożizzjoni għandha tappoġġa lill-gvern illi għaliex huma proposti tajbin. Għandna lill-Evariz Bartolo qed jagħmel id-dikjarazzjoni u jidher il-kap tal-Oppożizzjoni qed jaqbel miegħu illi aħna għal skopijiet partiġani se nifutaw kontra. Allora fejn hu spin din hija spin oħra ġew. Din hija spin. Din hija spin tagħkom u ejja. Mela, ħanitkellem bir-rispett kollu. Jekk dan ikkonkluda nibda jiena. Ħalli jekk joġbok naf illi qiegħed. Ħan wieġbek u għal fid-dar tiegħek. Kemm jekk joġbok ir-rispett ta' minn. Le, ngħidlek ħadd il-ħin tiegħek issa tagħti ċans li ħadd jgħidha jwieġ. Meta jgħid il-preżentatur. Allura hawnhekk irid ngħid illi għandek il-ġudizzju fuq it-mexxija f'dawn l-oqsma kontra il-ġudizzju fuq il-baqq. Okay, ħana għalaq fuq di ġew
Platernjan. Platernjan taf xqal, ħani kwota xqal Platernjan, lada l-kap tal-oppozizjoni tilef il-vot. Towa fil-parlament. X'tilef, min tilef? Il-kap tal-oppozizjoni. X'tilef, fejn ma naqbilx il-vot ta' sfiduċa li talab. Tilfur prim-ministru tijak, mela kap tal-oppozizjoni. Importa ġo. Ja t-kwotan il-Platernjan, isu dan il-votazzjoni. Fejn ma naqbilx, fejn ma naqbilx il-Partit Laburista jibqa' jżomm fidlam dwar il-viżjoni u l-politika li ser joffri. Għadda u nerġa' ngħidha, dawn mhumiex affarijiet li għandhom jinħmew wara l-kwinti u jitpoġġew fuq flak fl-aħħar minuta. Politika bla viżjoni, politika ta' dlam, politika li tpoġġilek fuq platt u tbellalek fl-aħħar minuta. Jekk kien hemm xi ħadd li ħareġ tellif ftit tagħlim ilu mill-Parlament, dan ma kien ħadd ħlief Lorenz Gonzi u Gonzi PN illi għandhom jew fil-Parlament. Fil-bidu dal-leġislatura, Lorenz Gonzi daħal fil-Parlament suppost ibbekkjat minn grupp parlamentari ta' 35 deputat. Il-Partit Laburista daħal fil-Parlament 34 deputat. Fil-votazzjoni tal-ġimgħa li għaddiet l-Oppożizzjoni Laburista 34 deputat kellha kollha maqudin, kollha uniti wara t-tmexxija ta' Joseph Muscat. Biss però kien hemm xi ħadd illi tilef wieħed ma baqax b'35, ħareġ minn hemm ġew b'34 u dan ma kien ħadd ħlief Lorenz Gonzi li huwa il-kap ma nafx jekk hux ex kap jew għadux kap vakanti għax telaq fit-telliqa minn arma telaq mill-post. Dak forsi jispjega jenna Paolo xejt l-istatut. Biss però, issa qotem issa smali. 34 ħareġ mill-Parlament Lorenz Gonzi minn tilef il-Partit Nazzjonalista. U dan ma dniħx aħna biss għaluh anki opinjonisti, ex ministri, għaluh ġurnali illi tradizzjonalment qatt ma kienu pro Partit Laburista. Li l-koll qalulu Lorenz Gonzi tlift il-maġġoranza fil-Parlament. Ikollok tammettija u wara tliet ijiem ħareġ jammetti illi tilef il-maġġoranza fil-Parlament il-Prim Ministru. Min tilef? Joseph Muscat li l-grupp tiegħu daħal maqud u ħareġ aktar maqud minn qatt qabel. Jew Lorenz Gonzi li tilef il-maġġoranza parlamentari. Waħda, it-tieni punt. Min ma jrispons le. Jekk kien hemm xi ħadd li tilef kien Lorenz Gonzi li tilef il-maġġoranza fil-Parlament. Tilef il-maġġoranza fil-Parlament. U ammettija Lorenz Gonzi stess issa. Min ma jirrispettax ir-rieda tal-poplu. Ir-rieda tal-poplu ma jirrispettaħiex. Dak illi kellu vot espress fir-referendum li għadda mill-poplu xrietu ma rridx. Vot ċarissimu b'maġġoranza skjaċċanti. U dan il-persuna għal ġieħna Prim Ministru daħal il-Parlament u qal jien ma nirrikonoxxix dak illi qal lill-poplu. Jien ħa nivvota kontra r-rieda tal-poplu u qam bil-wiefqa u vvota kontra r-rieda tal-poplu. Kulħadd jaf Paolo weja. Kulħadd jaf. Tistgħu tgħidu li Lorenz Gonzi kif ivvota fuq id-divorzju? Kif ivvota fuq id-divorzju? Issa Filip ħankellem ħa nirrispondi lilek Filip. Veru assolutament xejn jider blaktar moċċar li l-verità qiegħda toffendi ġew. Il-verità qiegħda toffendi ġew. Il-verità mu veru xejn. Paul, jien ma naħux xogħolok, jekk inti tħobb tqarraq bil-poplu, jien qed ngħid il-verità. U l-poplu hemm barra jaf minn qed jgħid il-verità. Falsità. Lorenz Gonzi minkejja li kellu fir-referendum, minkejja li fir-referendum il-poplu Malti Wawċi b'maġġoranza kbira ivvota favur l-introduzzjoni ta' referendum, meta ġejna fil-Parlament kulħadd jaf li Lorenz Gonzi qam u vvota kontra. Issa, ħankomplu mixin. Mu veru xejn, qed ngħidu l-affarijiet kif ġraw fir-realtà u kollu u kulħadd jaf, kulħadd jaf min qed jgħid il-verità. Issa, Filip semma l-ewwel dwar dak illi qal Jerzy Buzek. Vera, Jerzy Buzek qalu dak id-diskors. Bistwara jena jinkwetani ħafna aktar il-diskors li għal wieħed minnkom ftit tal-ġimatilu. Wieħed mill-li kien magħkom fil-kmamar u fil-kurituri sa ftit ġimatilu. Meta ġie fil-Parlament u wissa lil dan il-pajjiż u għalilna d-demokrazija spiċċat għandna oligarkija. Dan il-pajjiż huwa maħkum u ammexxi minn klikka. Klikka li qegħdin madwar it-tmexxija u qegħdin jaħkmu huma. Dak għandu jinkwieta lill-poplu Malti Wawċi kollu. Dak huwa mezz tankwiet. Biss però ħaġa waħda sajra fuq dak li qal Paul fil-bidu. Paul meta għamel l-ewwel intervent tiegħu u tkellem dwar is-settur tal-edukazzjoni. Reġa' donnu rid jitfa' biex ngħidu hekk mistoqsija fuq
il-Partit Laburista u l-Istipendji, Paul, hemm dikjarazzjoni tal-mexxejtana Joseph Muscat. Illi ddikjara għal darba tnejn tlieta se jekk ma dekx tifhem bil-Malti għandek problema. Jekk ma tix tisma' għandek problema, għamel dikjarazzjoni sal-bieraħ stess l-istipendji taħt gvern Laburista ġdid jiqgħu hemm u jissaħħu u jekk di qed iddejjaqkom affaritakom imma dikjarazzjoni saret u qed niggarantulkom aħna li dak li Joseph Muscat qed wieħed ser jitwetta inutli tweddbessa u n-nies bil-babaw baw żmien il-babaw spiċċa Inutli qed tipprovaw tbissa l-istipendji hemm dikjarazzjoni ta' Joseph Muscat ser jibgħu u ser jissaħħu u dak li wiegħdu aħna wettquh. Mhux qed baqgħanna ħin għad-diskussjoni dawn. Aħna qed baqgħanna minut. Mario, please. Importati għaf Mario. Mux qed jaqbel ma' Edward Cicluna. Importati għaf Mario. Grazzi ħafna. Mhux qed jaqbel ma' Edward Cicluna. Aħna importati fu. Il-leader huwa Joseph Muscat. Joseph Muscat iddikjara li l-istipendji ħajjibgħu u ħansaħħuhom. U jekk qed iddejjaqhom it-stil ta' tmexxija ta' Joseph Muscat ħajkun. Dawn is-sinjuri mhumiex qed juru rispett lejkom. Mhux qed juru rispett lejkom. Meta jitkellmu f'daqqa ħadd ma jifhem xejn, mhux qed juru rispett lejkom. Issa qegħdin nirrispettawkom meta waqfu, għaliex jekk titkellmu f'daqqa ħadd ma jifhem xejn. Sara tant, Paul għajjem il-kwistjoni tax-xogħol, tkellimt fuq ix-xogħol u għad kemm importanti, u aħna propju intqajna ma' Tony Żarb, saqsejnih propju fuq dan. Kemm murru xi ħaġa pożittiva naħseb jien kienet meta l-gvern daħal biex isalva dawk il-ħaddiema li kienu jaħdmu bil-four-day week dak il-perjodu. Però nixtieq ngħid ukoll li dik kienet proposta li għamlet il-Workers Union, illi sfortunatament il-gvern qatt ma qal li Workers Union kienet li għamlet dik il-proposta. S'intendi wkoll sfortunatament illum il-ġurnata għandna gruppi ta' ħaddiema li qed jaħdmu bil-four-day week. U l-gvern ma rridx irrepeti dak li jagħmel ma' kumpanija oħra. Pereżempju nsemmi il-ħaddiema tal-SLC u tad-dedicated migros. Min naħal oħra affarijiet negattivi li ġraw fuq il-ħaddiema kienu meta il-gvern tefa' PC-jiet fuq il-ħaddiema illi naqsilhom il-purchasing power tagħhom. Tajjeb ukoll insemmu ix-xogħol prekarju f'pajjiżna li sfortunatament dan ix-xogħol qiegħed dejjem jikber f'pajjiżna għandna iktar ħaddiema li qed jaħdmu x-xogħol prekarju u l-gvern qisu ċass quddiem din il-problema hekk importanti. Ukoll il-gvern kaxkar saqajh biex pereżempju sibbeħ għal lukanda Selmu Pelis. Bil-konsegwenza illi l-ħaddiema tilfu l-impjieg tagħhom. Tajjeb ukoll infakru illi l-gvern daħaq bil-ħaddiema f'diversi qosma tal-ekonomija f'pajjiżna. Meta wiegħdhom il-ġob tagħhom ħajkun garantit u issa l-ħaddiema sabu l-kuntralju. Insemmi, pereżempju, il-ħaddiema tat-Tarsna, il-ħaddiema tal-Ermata u l-ħaddiema tal-Gow. Xi ħaġa oħra illi l-gvern seraq mingħand il-ħaddiema u neġa' ngħidulu seraq mingħand il-ħaddiema kienet il-festi pubbliċi li jaħdu s-Sibt u l-Ħadd. Tajjeb ingħid illi għaġra Workers Union din l-issue għadha mhux magħluqa u ġew Workers Union ħad kompli taħdem sa jkun hawn xi ħadd f'pajjiżna illi jifhem illi saret serqa fuq il-ħaddiema u di serqa tittiġi rranġata. Grazie ħafna dak kien Tony Żarb, Segretarju Ġenerali tal-Ġewwa Workers Union. Grazzi lilkom li qegħdin tibgħatulna dawk il-kwantità ta' SMS u li qed timlewna il-Facebook bil-kummenti tagħkom. Nagħdu għal sett ieħor ta' reklami mbagħad inkomplu diskussjoni. Tamel, mela tħalt ma' Mr. Lee? Il-bejtana dak li kellhom żgħu żgħar. Liquid membrane trasparenti oriġinali ta' Mr. Lee. Ma kollu xaqbadke faċċjati madum ħitan appoġġi semmu tara maċċe. Mela qabbad mal-sienek kemm tgħin. Dikkaxxa miksja bil-liquid membrane trasparenti dek. Ma tgħaddix qatra ilma. Ħanara. Il-prodotti jiġu motija minn nies kwalifikati ta' Mr. Lee waqt il-programm barbecue għaddejja offerta speċjali.
James Caterers Delicatessen, il-ħanut tiġdid ta' James Caterers fil-Fgura. Premium Foods, settietak li differenti pakjati u l-estiki mis-saħanun ġol microwave u l-porzjonijiet huma abbondanti. Ċemplu 21-896-290. Premium Foods, għalek labrina. Do you fancy a Monte? Yes, I'd love a Monte. When youngsters suddenly get bright ideas, there's always a reason. Zot Monte, the delicious snack with 85% milk, chocolate and hazelnut. Can I have a Monte? Look out for the new Monte 6-pack, currently on a 5 plus 1 free offer. Not today, buddy. I gotta finish this novel. Anything stand in your way. Pizza Factory slices are whole, now also open in Burzabuja. Zot cheese slices for burgers, sandwiches and toast from Zot. Da kollu li qed jiġri madwarna. L-aħbar fuq il-mobile tiegħek hekk kif isseħħ. Ma news SMS alert. Irreġistra b'SMS fuq 5098-5001. Ma news SMS alert. L-aħbar hekk kif isseħħ. They're only small, but they make a big difference to your life. And here's a small thing that can make a big difference to theirs. Plant seeds. You see, there's a spread made with plant seeds that contains 65% less saturated fat than butter. So it's no wonder many experts agree it's the healthier alternative. Who makes this plant seed spread? Meadow Lea. Discover Baalsen. Discover Choco Lightnitz. A delightful combination of sumptuously smooth continental chocolate and our original Baalsen all-butter biscuit. It's an incredibly delicious chocolate indulgence. Baalsen. Discovering the exceptional. I had to go making the biggest chocolate cake. For whatever they have a go at, new Persil with the extra cleaning power of pre-treating agents. Remove stains, even tough ones like chocolate. New Persil with the extra cleaning power of pre-treating agents. Realtà. Għada, flash raqsin kwarta flashija. Dan daħalkom jien wieħed wieħed, għaliex wieħedkom intom bħal Francis Zammit demek unruly għawek, minn tom l-ordni. Filip. Ġo, jiena xtaqt anke b'korrettezza ma' telespettaturi nikkjarifika punti li għamel referenzali ċas manġun, għaliex dak li għal Jerzy Buzek fil-Parlament ma kienx fil-konfront għal-Banek, kien fil-konfront ta' deċiżjonijiet illi kienet jieħu l-gvern viżavi l-ekonomija u dak li kwotajt jiena kienet jgħidu f'kuntest ta' kemm il-gvern irnexxielu iżhom id-deficit f'livelli baxxi u qiegħed hawnhekk ċas u jekk trid tista' tarhom. Biss ħanagħmel xi kummenti oħra fuq dak illi ntaħal. Fuq kwistjoni tad-divorzju ġo. L-ewwel nett jiena parti mill-grupp parlamentari u jiena nista' ngħid bl-aktar mod ċar kif jista' jiexed il-kollega tiegħi illi fi kwalinkwa ħin minn mindu daħlet il-kwistjoni aħna l-membri parlamentari kellna il-free vote fi tliet stadji
tal-deċizjoni. Ma tistax tiċħad li l-Prim-Ministru vota kontra. Anke jien votajt kontra, anke jien votajt kontra. Responsabilità Prim-Ministru kbar minn tiegħek. Le, mija fil-mija, biss jiena. Vota kontra, meta kellu referendum. Jiena ħanispjega ir-raġunar tiegħi għalfejn fit-tielet qari votajt kontra. Li xina fl-ewwel qari votajt favur, fit-tien qari għalkemm ħassejt il-liġi kif kienet ġiet minsuġa ma kienx għadha qed tirrispetta bl-aktar mod sħiħ il-mistoqsija għas tinejt bil-beneficju tal-dubju sabiex il-mistoqsija tista' tiġi rispettata b'mod totalitarju fit-tielet qari meta ħassejt illi l-krux ta' kollox jiġifieri l-garanzija tal-manteniment. Ma inħolqoċ jew ma nataċ. Allura jiena hemmhekk ivvutajt kontra. Le ma tajjeb illi wieħed isemmija ġew biss xi ħaġa oħra li xtaqt insemmi hija l-kwistjoni tal-istipendji. Il-kollega għalilna li Ġino għalilna li Joseph Muscat qed jagħti garanzija. Jiena nieħu gost din il-garanzija biss hemm esponenti oħra illi qalu mod ieħor, jiena nixtieq nisma' garanziji minnaħa tal-Partit Laburista fuq oqsma oħra differenti, mod partikolari fuq is-saħħa, per eżempju, għaliex Edward Cicluna mhux biss fuq l-istipendji tkellem anke fuq is-saħħa u qal jiena nixtieq nikkwota minn intervista li kellu ma' Xavier Balzan f'Mejju 2008. Ek se nħodu nikkwota paġni. Le, mux paġni, sentenza għanaj l-kina. Jekk il-pajis jaffordja friħel. N-nis il-diskussjoni. Edward Cicluna, illi huwa kandidat għal-Partit Laburista, u anka qed jiġi proġettat bħala Ministru tal-Finanzi fil-Leġislatura tal-Gvern Laburista. Qed jgħid illi qed jiddubita minkemm il-pajjiż allura gvern immexxi il-Partit Laburista jista' immexxi servizz tas-saħħa b'aħlas u nixtieq li jkollna dik il-garanzija minnaħa tal-Partit Laburista. Sekanda garanzija oħra mbagħad titlobhomna aktar tard, x'issa nkella mhux se jkollna ċans niddiskutu. Charles. Naħseb itqalu ħafna affarijiet. L-ewwel ħaġa nassigura għal kulħadd illi l-proposti ikunu mħabbra fil-moment opportun, ikunu mħabbra bid-dettalji, ikunu mħabbra bid-dettalji issa meta tkun taf aktar qudiem, imma ikunu mħabbra fil-moment opportun u l-poplu ħajkollu ċans jagħmel l-evalwazzjoni tagħhom kollha u jagħmel il-ġudizzju tagħhom kollha. Qegħdin isemmu ħafna qegħdin isemmu ma nterrompejtekx. Okej. Issa qegħdin nistax kieda Florenzon saqsi lilu Platerjan, saqsi lilu daqshekk jirrispond jiena qed ngħidlek jien wkoll. Okej, li bħal sħab qegħdin hemmhekk fil-partit u nafu x'a jsir u x'qed isir. Issa jiena żgur Paul Borsevi ma jistax jiggarantixxi li l-gvern ta' Gonzi PN għandu l-maġġoranza fil-Parlament. Issa jgħidilna, jiggarantilna li llum għandu l-maġġoranza fil-Parlament, mhux fil-Kunsil tiegħu. U meta nitkellmu dwar illi jsemmiex dak għalhekk 4 snin ilu li oħor għalhekk 5 snin ilu, jiena nfakru flittri li nbagħtu l-ħaddiema tal-Ermalta, flittri li nbagħtu l-ħaddiema tat-Tersna, flittri l-ħaddiema tal-karozzi tal-linja, il-nassaba l-kaċċaturi, itri lejlit l-elezzjoni ta' wiedi. Ta' wedi, issa miktubin u firmati mill-Prim Ministru dawn li ġew kollha miksura. Fuq id-dejn fejn qal li d-dejn naqas, jiena għalhekk the devil is in the detail, għax jibda nħarsu lejha d-dettall ta' dik li stqarrija u tmur ukoll fuq is-sors tagħha il-kollega tiegħi. U qed jgħid li d-dejn fl-aħħar kwart naqas f'Mal, fl-aħħar fit-tielet quarter ta' din is-sena naqas. Ta' faqalix naqas imma. Għax fil-bejn Lulju u Awwissu Settembru l-gvern ma ħareġ stoks, fil-fatt ħareġhom f'Mejju. U ħareġhom f'Novembru. Allura peress li ma ħareġ stoks dakinhar id-dejn għal dak il-kwart jonqos imma mhux effettivament. Effettivament inti semmejt id-dejn qed nirrispondik fuq id-dejn. Ta' deficit ħantik rispost oħra. U allura u għal din is-sena id-dejn ħajerġa' jaqbeż il-mira ta' 69% tal-GDP ħajkun fuq is-71. Issa naraw f'Marzu li ġej. Rigward id-deficit jiena ħa niġbidlux qartlu għallu l-IMF. Ħan ikkonkludi għax l-IMF tal-ġimgħa ilu issa ħareġ dan. Allu isma' l-adjustment tad-deficit tiegħek ma jistax jibqa' jiddependi fuq
excessively on one-off and revenue measures. Ġifiri l-inti jkollok il-beħta xi proprjetà, jkollok l-amnestiji, waħda tnejn, tliet anke s-sohra fuq tal-VAT, ġifieri mhux fuq dawn is-sostenibilità. Sostenibilità tiġi għax inti jkollok il-revenue stream illi verament titħol u kollok l-ekonomija li tikber skont il-previżjoni. Il-Kummissjoni Ewropea għadlu li l-ekonomija mhux tikber kif qed jipprevedi fis-sena 2012 u r-revenue streams mhux se jkunu hekk tantu hekk li qatt tusma' ara kif ħadd naqqas 40 miljun mill-ispiża tiegħek. U dan tmien ġimgħat wara li għaddejna l-estimi għamilna xahar nitkellmu fuq l-estimi u l-gvern jiġġustifika l-estimi tiegħu. Illum irid jagħmel aġġustament l-isfel u s'issa l-ebda ministru, l-ebda kellim, ma kien konvinċenti illi dawn kif ħajsiru u fej ħajsiru u fej ħajnaqqas. Għax il-ministru fenek daqqa jgħid illi dawn qegħdin isiru aħna biex inkunu kawti. Mbagħad l-għada jgħidilna isma' wara sitt xhur imbagħad nara f'Mejju nara f'Ġunju jekk ma nkunx hemm għalfejn illi nnaqsuhom, ejja nkunu konsistenti nkunu nafu x'qegħdin nagħmlu fit-tmexxeħ dawn huma deċiżjonijiet mill-iktar importanti rigward il-kwistjoni tax-xogħol. Fuq ix-xogħol nibqgħu li għandna the lowest participation fl-Unjoni Ewropea, fil-parteċipazzjoni tal-ħaddiema tax-xogħol huma l-inqas. Imma qar minn hekk. Imma qar minn hekk, qar minn hekk lillum għandna sitwazzjoni illi għandna ħafna xogħol prekarju. Min imur fid-djar ejja naraw nies jgħidulek naħdmu 50 hour, 55 hour week biex fl-aħħar tax-xahar ikollna 700 euro. Għajdli kif dawn jistgħu jgħixu deċentement. Din hija r-realtà meta jgħidulhom inti cleaner self-employed. Wieħed qiegħed fis-security ikun self-employed, jitħallas minn tliet kumpaniji differenti ma jieħu l-benefiċċju ta' xejn. Ejja, f'pajjiżi tat-tielet id-dinja wkoll ngħidu li jkun hemm ix-xogħol ma jkun hemm slave labor. Issa qiegħ nħarsu lejn il-kundizzjonijiet tax-xogħol. Din hija realtà. Ejja naqblu u ejja naqblu li din tiġi indirizzata mhux ikun il-gvern li jippropaga għax ħaddem nies miegħu li jkunu qegħdin jaqgħu jkunu qed jiġu esploitjati fl-isptarijiet kellna anke inkjesta dwar dan. Jiġifieri huwa importanti li indirizzaw. Fuq l-edukazzjoni ġew, jekk l-edukazzjoni il-kwalità u r-riżultati ma ħnistan tajbuhom mhux se jkollna żvilupp ekonomiku sostenibbli. U dawn huma element importanti. Effettivament għal dak li għandu x'jaqsam max-xogħol. Jiġifieri jekk qed nitkellmu fuq xogħol prekarju, il-gvern ukoll iva tindirizza l-kwistjoni ta' dawk in-nies li jimpjegaw fuq ta' parsi fuq self-employed contracts, huma self-employed chain, ma' security guards in realtà huma impjegati. Li iva għandha tiġi indirizzata il-kuntratt tagħhom qed ngħaddu sa ngħaddu liġi mill-Parlament biex il-kuntratt tagħhom jekk għandu l-kwalitajiet kollha ta' employment għandhom jiġu kkunsidrati bħala impjegati u mhux bħala self-employed. Dak li ħankunu qegħdin nagħmlu, però l-fattu li aħna tinnexxina niġġeneraw ix-xogħol, jiġifieri ma nistax ninsaw il-fatt li f'dawn l-aħħar erba' snin l-ammont ta' nies li qed jaħdmu għall-privat, mhux bħala self-employed, jaħdmu għall-privat impjegati żdied b'7,000 ruħ. Aħna rnexxielna nżidu, aħna rnexxielna noħolqu average ta' 1,700 impjieg ġdid fis-sena. A kontrarju tal-Labour Party fl-aħħar li kien fil-gvern bejn 96 u 98, irnexxielu jitlef 4,000 impjieg, irnexxiel f'sena f'18-il xahar, skużani, medja ta' 222 xogħol impjieg mitluf kull xahar. Dik hija differenza. Għalhekk għandu x'aqsam għall-edukazzjoni b'rispett kollu. Naħseb qegħdin nagħmlu passi ta' ġgant fl-edukazzjoni. Skola ġdida kull sena, jiġifieri jekk naraw il-livell, it-teacher sana, qed ngħidu aħna, it-teacher sana, huma teacher żiena, qed ngħidu teacher sana ma' ħżiena, l-edukazzjoni fl-università qed ngħidu li huma ħżiena. Xejn minn da, qed nippruvaw inbidlu, navvanzaw, immexxu għall-aħjar. Jiġifieri l-edukazzjoni qed ngħidu li l-istudenti tagħna qed jieħdu edukazzjoni ħażina mill-iskejl primarji tagħna, qed ngħidu li min qed jgħallem ġol iskejl sekundarji tagħna qed jagħtu xi ħaġa ħażina. Qed naraw 73% tat-tnies 73% illum ġurnata qegħdin ikomplu studji sekondarji tagħhom. Post sekondarji skużani. U r-realtà naħseb is-sitwazzjoni li għandna quddiemna ġew il-fatt huwa li l-gvern telef is-serenità fit-tmexxija ta' dan il-pajjiż. U dan mhux jien qed ngħidu għall-uħ esponenti tal-PN, anke opinjonisti tal-PN fuq is-sitwazzjoni preżenti. Għandna sitwazzjoni fejn il-gvern qed iħossu dejjem maqtuħ mir-realtà.
ta' situazzjoni kollha kif inhi. Issa ma ħafna Jersey Busek, però l-istess Kummissjoni Ewropea laqas il-budget tagħna m'hemmnet, tantu hekk li talbet li jitnaqsu 40 miljun euro li ma nafux ovvjament kif ħajaffettwaw issa s-sitwazzjoni finanzjarja anke tal-tpexxija tal-pajjiż. Għad hemm sal-lum ċertu ċifri u figuri li ma jidrux fil-budget. Fost oħrajn jiena nixxedew jal-qasam tal-PNR, il-MEPA nafu li din is-sena għamlet tel finanzjarju ta' 8 miljuni qegħdin jipproġettaw daw li ser ikollhom subvention ta' 3.5 miljun meta ma nafux imbagħad il-kumplament tal-4 miljuni l-oħra minn fejn ġejjin. U sal-lum ma jien bħala deputat fil-Parlament qed m'għandix it-tweġiba neċessarja fejn ċertu finanzi ser jinġibu. L-istess fuq il-finanzjarjament tal-Parlament, tal-bini tal-Parlament. Ċertu figuri li ma jidrux u sal-lum tweġbiet ċari qed m'għandix. Fuq ix-xogħol prekarju about time naħseb li tibdew tindirizzaw il-problema wara 4 snin l-Oppożizzjoni tħamba fuq il-sitwazzjoni prekarja ta' ċertu kuntratti kifet jistimula l-gvern stess kuntratti ta' xogħol ħallew ħafna żgħażagħ li sfortunatament huma nieqsa mid-drittijiet tagħhom. U nsemmu mbagħad il-kwistjoni l-oħra taż-żejt. Qallilna Filip għaliex il-prezz tal-dawlu l-ilma, l-konti tal-dawlu l-ilma huwa rifless fuq il-prezz taż-żejt. Altru minn hekk, kellkom Ministru li ta' garanzija li jekk il-prezz taż-żejt jorħos minn ċertu livell minn għalija ta' 80 dollaru l-barmil. Mhux tal-li dik il-garanzija njora, tal-li raħas il-prezz taż-żejt imma huwa mbagħad il-prezz tad-dawlu l-ilma. Taħseb ħafna minn daw l-aspetti telfu l-fiduċja tal-poplu Malti fiħdan il-gvernu. Jiena ikolli ngħid li l-akbar ġudikant mhux dak li parla, però l-akbar ġudikant huwa l-poplu Malti li fl-elezzjoni ġenerali jrid jiġġudika issa l-gvern tal-Lorenz Gonzi. Grazie. Tajjeb, grazzi. Mela qabel ġino semma l-kwistjoni tal-istipendi u l-garanzija dwar dan. U semmiha wkoll John illi qal il-Partit Laburista jagħti din il-garanzija. Apparti li mmur lura għall-1996 fejn kien hemm dik il-garanzija, però mbagħad rajna stqarrija tal-Ministru tal-Finanzi Leo Brinkat fejn qal il-kontra, fejn qal li fi żminijiet diffiċli dawn itiru għal kollox. Issa Leo Brinkat għadu front bencher tal-Oppożizzjoni. Immaġinu għallek li dina. Ġino għamel dik, ħalli nitlob, ħalli nistaqsi garanzija. Ħalli nitlob garanzija oħra. Jekk jistgħu jagħtu ili. Bħalissa fil-Parlament għaddejja diskussjoni dwar l-abbozz tal-liġi dwar l-edukazzjoni. Abbozz tal-liġi illi l-kelliem laburista għal illi aħna lesti li naqblu mal-gvern għax fija, u paċenzja, għaliex fija naqblu mal-politika tal-gvern. Mela għaliex issa il-Partit Laburista għal skopijiet personali tal-kap tal-Oppożizzjoni qiegħed jiddikjara illi mhux ser jappoġġa din il-liġi. Għaliex hemm barra hemm seb iktar minn 70,000 student hemm eluf ta' familji illi l-kap tal-Oppożizzjoni u l-Partit Laburista qiegħed jilab bil-futur tagħhom għal vantaġġ politiku personali tal-kap tal-Oppożizzjoni. Jien nixtieq garanzija. Bartolo sa fejna fin spjegadi. Jien issa jien nixtieq garanzija. Jien forma. Jien nixtieq garanzija. Jien forma mis sustanza. Jien nixtieq garanzija. Jekk l-Oppożizzjoni fuq dak illi qal Owen Bonnici l-kelliem dwar l-edukazzjoni, għaliex għal skopijiet politiċi qiegħed jilab bil-futur taż-żgħażagħ Maltin fl-istudju tagħhom u għal tant familji u ġenituri qed ipoġġi l-interess tal-partit qabel l-interess nazzjonali fil-diskussjoni u fil-votazzjoni ta' dan l-abbozz. Nixtieq inkun naf tweġiba u n-nies hemm barra naħseb għandhom dover ikunu jafu. L-ispjegazzjoni diġata anke l-kollega tiegħi Everest Bartolo. Din il-liġi li titkellem fuq Apol għandha element ta' dak li teknikament jissejjaħ emanibil fiha. Fil-waqt li aħna per prinċipju naqblu il-settur tal-edukazzjoni jiġi msaħħaħ u mtejjeb u nirrepeti għalina mhux il-ġebel li jgħod, il-ġebel huwa fattur importanti li tibni skejjel, tirranġa u tagħmel l-infrastruttura tajba, biss però aħna jinteressana l-aktar mit-tfal tagħna li ħirġin mis-sistema edukattiva. Erba' minn kull 10 qegħdin jintesew minn dan il-gvern għalina ma nistgħux il-daw it-tfal neqgħu ninjorawhom.
Fil-waqt illi naqblu illi l-edukazzjoni għandha tiġi msaħħa, bisparo aħna maħna komdi xejn bil-mod kif il-gvern qiegħed jamministra s-settur finanzjarju anke f'dan il-qasam partikolari. U peress li din hija hija u għandha element ta' manibil, aħna ma nistgħux bil-vot tagħna li l-gvern jgħidulu proset iqpa' sejjer hekk berba' il-flus, kisser il-flus, kif qed tipproponi illi tagħmel. L-edukazzjoni ħankomplu insostnuha, l-edukazzjoni ħankomplu sostnuha. Bis però fejn jidħlu affarijiet oħra illi intom qegħdin tfallu, aħna ma nistgħux intukom l-appoġġ tagħna fejn tidħlu li qegħdin ifallu. Issa ippermetti li daqsxejn Paul għaliex qrid nagħmel argument hawnhekk f'kull ħaġa ta' xejn. F'kull ħaġa ta' xejn l-argumenti li jagħmlu tal-partita. Permetti li se jkun konċess, għax se nagħmel. Dejjem imorru, dejjem imorru. Round tal-aħħar żewġ minuti kull wieħed. Jitkellmu dejjem l-aktar fil-passat għaliex qed idejjaqhom dak li qegħdin nitkellmu aħna llum il-ġurnata fil-preżent u dak li qegħdin nipproponu għal-futur. Issa, imma, Paul, isma nilaw, ippermetti l-wahda. Ippermetti l-wahda, Paul, ippermetti l-wahda. Ta' familji. Aħna weġibnihom, weġibnihom, ma tinġibu l-interess ta' xejn. L-interess partiġan ma tinġibuħ xejn. L-interess nazzjonali, l-interess nazzjonali. L-interess nazzjonali, jekk kien hawn xi ħadd. Illi fl-aħħar ġimgħat u fl-aħħar xhur wara minn għandu l-qalbu l-interess nazzjonali kien il-Partit Laburista. Fuq l-interess tal-edukazzjoni, tas-senjur li hawn ma' ġenbi qiegħed jitkellem fuq dan is-settur u ma tkellimx illi ftit tal-ġimgħat ilu kienu l-għalliema l-MUT it-teachers li ħarġu jikkritikaw il-gvern illi jrid ikisser is-settur tal-edukazzjoni għaliex ipropona kurrikulu illi b'magħhom laqas biss kellimhom. Issa qed idawru dan id-diskors. L-interess nazzjonali, jekk kien hemm xi ħadd li garantih, bir-rispett kollu, jekk kien hemm xi ħadd li garantih l-interess nazzjonali wera bl-aktar mod ċar il-Partit Laburista. Tiswa l-kelma ta' Bonnici. Jien ma nafx qed tifhimx bil-Malti sempliċi inti. Jew kellha intix qed tipprovu tilgħaba tan-naivu tal-impossibbli. Qed ngħidlek fil-waqt li per prinċipju aħna naqblu illi l-edukazzjoni għandha nitmexxa l quddiem u tiġi msaħħa. Però fil-mod ta' kif inti u l-gvern li inti qed tirrappreżentaw hawnhekk għalkemm inti segretarju parlamentari aw segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Għalkemm kultant jiġini dubju jekk għadek x'inti jew hemm xi ostingat jew daħax ġew saliba. Dak taħwit kollu qed iħawwet lin-nies kollu. Mela tajjeb. Mela allura bir-rispett kollu aħna l-Partit Laburista għandna l-pożizzjoni tagħna u dik il-pożizzjoni tagħna. Pożizzjoni tagħna li aħna favur it-tisħiħ tal-edukazzjoni fil-pajjiż. Però ħansemmi xi ħaġa fuq il-passat. Issemmu fejn irdu mal-passat. Mbagħad jiena jitkellem ħanalu. Mort infittex fuq. X'int qal fil-passat u sibt intervista ta' Lorenz Gonzi. F'Mejju ta' 99 meta laħaq viċi kap kien għadu ma kienx kap. U waħda minn mustoqsijiet ġibdit li l-attenzjoni. Kien qed di qalulu għandek f'moħħok ukoll sem akbar għal backbenchers tal-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista għalhom iva, jien il-backbenchers u qed nikkwota min-nazzjon. Qed inlaqgħhom darba fix-xahar fil-Kamra tiegħi fil-Parlament stess fejn ikollna l-opportunità li niddiskutu x-xogħol tal-Parlament u affarijiet oħra. Nemmen li l-backbenchers għandhom potenzjal qawwi x'offru. Jien stess nipprova ninvolvi lil backbenchers f'affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-Ministeru fosthom mal-linja tal-politika soċjali, eċetera, eċetera. Għaliex le, nemmen li dawn għandhom talent illi tajjeb li wieħed jagħmel użu minnhom. Illum il-ġurnata għandna backbenchers tal-grupp parlamentari illi supposti mexxi Lorenz Gonzi, illi pubblikament qalulu l-inna jartuna biċċa deputat, l-inna nsejtuna tmexxu intom ta' quddiem u l-inna titraskurawna. Jekk iridu nsemmu l-passat u nqabluh max qed jiġri llum. Hemm analoġiji fuq kull naħa ġew. Se nwissilkom għandkom ftit ħin jekk taqbżu l-ħin. Nifejdi għall-mikrofon għaddi għall-ieħor. Għaliex taqbdu l-mikrofon tibqgħu għaddejjin. Il-kulħadd qed ngħid. Il-kulħadd. Meta saret dak il-fading ma kellix naqsam jew. Ma di darba neordna jien li jfejdjaw. Ok, Filip, nibdew għandkom Netanovs kull wieħed. Jekk kienet jipprova jispjega Gino Kawki, naħseb illi tajjeb illi ngħidu in-nies bi kliem sempliċi u li pratikament jifmu kulħadd. Tajjeb il-pubbliku li qed isegwina ikun jaf. Illi bħalissa fil-Parlament qed niddiskutu liġi li ssaħħaħ l-edukazzjoni. Kelliema minnaħa tal-Oppożizzjoni, partikolarment Owen Bonnici, qalu isma' aħna naqblu ma' din għal-liġi. Din hija liġi tajba. Aħna sa nivvutaw favur din għal-liġi biss mbagħad ġara xi ħaġa
illi l-oppożizzjoni bidlet il-pożizzjoni qed tgħid li tivvota kontra. Sejdonna x'din hija manibil. X'qed tfisser manibil? Ifisser illi l-għaġ għall-poter illi għandu l-Partit Laburista lest li jpoġġi l-edukazzjoni tal-ulied tiegħek, l-edukazzjoni tiegħek student qabel jew skużawni wara dak il-laċ li huma għandhom sabiex imexxu allura se jivvutaw kontra. Rigward il-backbenches jiena backbencher, jiena meta ħassejt madwar sentejn ilu illi ma kontx qed niġi utilizzat biżejjed, tkellimt illum sentejn wara fil-kariga ta' assistent parlamentari jiena nħoss illi qed nikseb esperjenza, qed inkun ta' utilità u qed nikkontribwixxi mod aktar komplet fil-kariga parlamentari. Grazie. Mario. Nasib sifdawn il-ġranet fej, ovvjament, il-semmija kollha tagħna, jaraw l-aħbarijiet u jaraw li iva, hemm kriżi fl-ekonomija ta' ħafna pajjiżi. L-iktar ħaġa li tinteressom huwa il-liema partit ħajmexxi l-ekonomija ta' dan l-inbirek pajjiż tagħna l-aħjar mod li nistgħu. Aħna nafu li l-aħħar Gvern Laburista rnexxielu f'temp ta' 18-il xahar jitellef 4,000 impjieg. Medja ta' 222 impjieg kull xahar. Xogħolkom li stajtu titħel fuq. Aħna rnexxielna minn dakinhar l-hawn noħolqu 25,000 impjieg ġdid. Dawn l-aħħar 4 snin 7,000 impjieg ġdid. Dan għamilna għaliex it-turiżmu komplejna nkabruh. Il-servizzi finanzjari, Charles John Sess, ikkonferma il-politika tagħna hija waħda tajba. Minn 15,000 impjieg fis-servizzi finanzjari, illum għandna kważi 20,000 impjieg fis-servizzi finanzjari. Fil-manufattura għam intervjena fejn kellna bżonn intervjenu biex inkomplu nissostjenu u nżommu il-fabriki tagħna ħajjin. Għalhekk qegħdin, allura l-gvern lu għabi laqal, gvern huwa fukat fuq ix-xogħol li jagħti dinjità lill-ħaddiema. U bis-saħħa ta' dan ix-xogħol qed inkomplu nġibu li rnexxielna nġibu revenue permezz li nistgħu nassiguraw aħna l-istipendji, l-edukazzjoni, is-saħħa u l-pensjonijiet. Dak nistgħu nagħmluh għax mingħajr ekonomija b'saħħitha, is-saħħa u l-edukazzjoni tagħkom ilkoll dak ma jistax jiggarantija. Grazie ħafna. Charles? L-insistenza ta' Paul Borzulli veru anke ta' Philip dwar l-att tal-edukazzjoni fejn ġi spjegat qed tikkonfermali illi l-Gvern Nazzjonalista m'għandux maġġoranza fil-Parlament u dan il-lejla il-poplu Malti ħajħoss l-instabilità li qed talqot il-pajjiż iktar bil-qawwi konfermata minn żewġ esponenti ewlenin. U fl-interess pubbliku allura llum mhux ma jinteressanix l-elezzjoni tal-leader tal-kap mill-ġdid taw xarejd fil-dik. Li interessana li l-Prim Ministru jkollu l-maġġoranza fil-Parlament ħajkompli mexxi biex ikonna l-istabilità fil-pajjiż. Aħna tajna l-kelma fuq it-tibdil kostituzzjonali u minkejja kollox, minkejja li l-Prim Ministru mar biex jintrabbat mal-pajjiżi Ewropej għax nirrispettaw il-pajjiżna iva fuq il-kostituzzjonali dwar id-dejn u dwar id-deficit biex ikun parti mill-Kostituzzjoni hemmhekk. Bilna u ħanibqgħu sejn u nżommu kelmitna mhux hekk kamlu fl-1998 fuq liġi tat-turiżmu meta twafqet. L-MTA u kien bil-bejż żewġ naħat. Imma nħarsu l-qudiem mhux naraw il-passat. U huwa importanti, iva, l-ekonomija hija definittivament importanti. Rridu ekonomija illi tikber bil-settur privat jixpronal qudiem. Rridu ekonomija li mhux tikber fuq id-dejn li dejjem jiżdied imma mbagħad biex taparsi naħbu d-dejn bħalma jiġri f'tal-belt noħolqu struttura biex taparsi dak mhux qed tiddejjen il-gvern, ma nafux fejn ħaġibu l-flus, ħaġi għall-kumpanija tiegħu li tiddejjen. Għamilna l-istess fis-Transport Malta, ħanagħmlu fl-istess f'Lena Malta. Dawn huma kollha biżijiet żbalji li għamluhom pajjiżi oħra bħal Greċja fis-snin qabel wara fiġġabuhom. Mhux qed ngħid li qegħdin f'dak l-istadju, mhux qed nimpinġi dik l-istampa kera, imma rridu nkunu l-ekonomija tagħna tkun sostenibbli, il-finanzi jkunu sostenibbli b'miżuri li huma seri imma mhumiex ibbażati fuq iċ-ċiklu politiku.